Merħba lura mela. Naraw. Tajjeb. Mela, kalli mhux jgħidu jaraw xi ħadd jitkellem, kolli mmur qudiem l-iskrin. Mela, merħba lura. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna daqsxejn fuq in-naħla Maltija in ġenerali sewwa u tarrafna fuq din il-kreatura dal-insett li għandna fil-Gżejjer Maltin. Inserta wkoll illi minnu nieħdu l-għasel, allura aħna bħala bnedmin naraw x'nagħmlu biex dejjem napprofittaw. Allura sewwa nżommu fil-kaxxi tagħna tal-għasel il-beehives sewwa. Kaxxi tan-naħal biex minnu nieħdu l-għasel imma mhux biss tajjeb. L-idea dejjem nżommu daqsxejn ta' perspettiva usa ta' kif aħna bħala naħħala nistgħu nimmaneġġjaw il-beekeeping li nagħmlu bl-iktar mod sostenibbli. Sewwa. Imma wkoll nżommu daqsxejn ta' perspettiva wiesa ta' kif nistgħu naffettwaw l-ambjent għal pożittiv tant l-aħjar, imma wkoll kif nistgħu sfortunatament għal negattiv ukoll ġifieri tajb li nkunu aware. Mela, l-istess bħal-ġimgħa l-oħra ħankunu qed nisimgħu mill-kelliema tagħna l-ewwel, tajjeb, u mbagħad noħolqu naraw ftit xejdulna fuq ċerta topics differenti tajjeb milli ħajkunu tisemmu. Il-kelliema huma l-akademiċi Simon Kutajjar u l-Prof David Mifsud, u mbagħad għandna ħajkonna wkoll magħna mod virtwali sewwa fuq il-video naraw naqax qalulna lil-naħħala Jorge Spiteri, lil Michelangelo Muscat, lil Arnold Grech u lil Joseph Calleja. Iktar forsi nafu bħala it-tenu tajjeb illi huwa wkoll naħħal tajjeb. Jiġifieri lew ħankunu qed narawna għall-video, naraw naqax jgħidulna mbagħad narblu ftit għax wara kollox dak huwa li qed nagħmlu. Narblu x'qalulna dawn il-kelliema fuq l-apikultura u n-naħla Maltija sewwa. Mela, tlaqna l-ewwel taqsima. Il-Mart ikonna għax il-Mart diet lin kwantitajiet ta' naħal minn barra tal-ġejjen. U dawk l-użanza tagħhom tista' tkun differenti minn ta' Malta. Qabel ma skoprejna li wieħed jista' jġib l-affarijiet minn barra inkluż anke naħal, dejjem kienu kun hawn naħal Malti. Malta, ma ħadd ma kien jaf li kellna naħal Malti sa qabel lejn l-aħħar id-disajnijiet sewwa. Fit-tmeninijiet fil-1980 u iktar iddaħlet f'Malta il-pesta tad-duqqajs Amerikana. U minn hemm kien ifisser li Malta ġabet marda li ma setax teżisti f'Malta bil-fors ġabetha minn barra, allura jfisser li kien hemm xi tip ta' importazzjoni Malta sigħar ta' naħal jew ta' prodotti li jieklu n-naħal għall-għasel jew trab tad-dakra tan-naħal. Wara dak l-avveniment, il-gvern dak iż-żmien rid jara kif jirranġa s-sitwazzjoni tan-naħal f'Malta u l-iktar ħaġa faċli u ta' malajr daw il-forsi li ma kinux jafu dak iż-żmien li kellna naħla unika, naħla Maltija, kienet li jġibu naħal minn barra biex ibidlu dak in-naħal intilef. Għax tajjeb ngħidu li l-pesta Amerikana ma tistax tfejqa. Ħlief jekk tuża forsi xi antibiotiċi li imma huma projbiti li jintużaw man-naħal. U allura biex l-unika mod biex teħles minnha u biex ma tkomplix tigrava s-sitwazzjoni hi u qed anke fil-liġi illi tittaħraq tan-naħal bin-naħal b'kollox u l-għodda kollox u l-ġgiegħat kollox tittaħraq. U
fl-inħawi ġifieri ta' ċertu żona, ġifieri ma tistax taħraq ġast kaxxa waħda. Taħraq ammont ta' kaxxi f'żona speċifika. Għaldaqstant nitilfu ħafna naħal dak iż-żmien. Mela, li ġara meta l-gvern daħħal mbagħad naħal biex jagħmel tajjeb għal dak in-naħal li ntilef, ma dan naħal li inġibet parassita l-varroa li sfortunatament għamlet ħerba ħafna kbar minn naħal. Dak iż-żmien. Ġifieri l-importazzjoni tan-naħal minn barra li ovvjament ma kienx Malti, għax in-naħal Malti li sab Malta biss, u għalhekk huwa naħal endemiku. Diġà kienet għamlet ħsara dak iż-żmien. Jiena nisma' x'jien dak iż-żmien ma kontx involt fuq in-naħal. Nisma' wkoll li n-naħal li kienu ġabu dak iż-żmien ma tantx kien salva wisq. Ġifieri ħafna min-naħal xorta spiċċa inqered u forsi dik kienet raġuni għala in-naħal Malti baqa' jeżisti. Fil-bidu tad-disajnijiet kellna problema oħra. Malta b'mod aċċidentali introduċejna dik li tissejjaħ il-varroa li hija tip ta' urdina li tagħmel ħsara kbira lin-naħla. Din hija urdina li s-sajż tagħha hija daqs ras tal-abra, li din tkun qiegħda fuq il-ġisem tan-naħla u tieħu id-dem tan-naħla biex ngħidlek u tagħmel ħsara ċertu viruses. U anke meta jkun hemm l-iżvilupp tan-naħla fil-kaxxa, tajjeb, dik tkun qed hemmhekk tieħu l-linfa tan-naħal u tagħmel ħafna ħsara. Il-fatt din hija wieħed mill-ikbar edewwa tan-naħal. U meta din daħlet Malta fil-bidu tad-disajnijiet, dak iż-żmien kien hawn ma' 7,000 kolonja naħal. U minn dawn is-7,000 kolonja naħal, iktar minn 6,000 minnhom mietu, propju minħabba din il-varroa. Jiġifieri kienna kolloss totali. U raġa dak iż-żmien id-Dipartiment tal-Agrikoltura ġab stok barra biex jirriplejsja dan naħal li miet. Tajjeb, jiġifieri hemmhekk ukoll rġajna ħadna jaqqa ta' ħadd. Mela, ħbib. Sfortunatament ħanibdew naqa' b'aħbarijiet żiena llum. Illi l-ewwel suġġett li ser inkun qed nitkellmu fuqha huwa martu qirba konsegwenza ta' naħal tal-għasel barrani. Mela, tapprezzaw illi peress li Malta huwa pajjiż iżolat, jekk xejn huwa vantaġġ kważi kważi f'termini ta' agrikoltura illi nissalvagwardjaw l-agrikoltura tagħna. Tajjeb, nafu li kif inhu l-pajjiż u ġejja settur li huwa fraġli. Xi ħaġa li ma rridux nagħmlu biex inkomplu nafġuha hija illi naqbdu ndaħlu bl-addoċċ sewwa bħalma ġieri ġara. Sewwa bħalma ġieri ġara. Imma jmorru pass pass. Mela, fil-ħin li ġej nixtieqkom illi ħalli dawn il-punti mbagħad nerġgħu mmorru għalihom fl-aħħar tajjeb. Napprezzaw ftit l-implikazzjonijiet fuq il-biodiversità unika tan-naħla u l-effett li dawn l-affarijiet nkunu nsemmu f'DCI jew sow li ġejjin kellhom fuq il-biodiversità unika tan-naħla Maltija. U jien ngħid mhux unika biss tan-naħla Maltija biss, anke b'sens wiesa'. Għax ħanapprezzaw ukoll li l-effetti xi drabi ma jkunux biss fuq in-naħal tal-għasel, tajjeb illi aħna nrabbuhom biex nieħdu l-għasel u prodotti oħrajn, imma jkollhom konsegwenzi iktar wiesa'. Tajjeb. L-implikazzjonijiet fuq is-servizzi ekoloġiċi, x'qed ngħidu b'servizzi ekoloġiċi? Mhux il-customer care ta' jew dawn is-servizzi, le. Bħal pereżempju s-servizz ekoloġiku ta' dakkra tal-pollination. U x'implikazzjonijiet jista' jkun hemm fuq dawk it-tip ta' servizzi? Mela, f'Malta s'issa barra minn Malta ssirdi, imma f'Malta s'issa għad għandna il-pajjiż mhux qed fi stat illi dak li jkun il-bidwi kollu bżonn jikri l-kaxxi tan-naħal biex il-prodotti jew jiddakkaru nieħdu l-frudi. S'issa għadna ma wasalniex hemm. Barra minn Malta jagħmluhom. Barra minn Malta li dak li jkun bidwi li huwa barrani minħabba raġunijiet differenti u ħankunu qed nitlu fihom,
tant id-dakra tkun ħażina, għas ikun hemm dakra, għas ikun hemm pollination, illi jkollu letteralment jikri in-naħala biex iġibu l-kaxxi, ħalli hekk il-naħal tal-għasel kun jista' jdakkar il-frott u l-fjuri. Il-fjuri biex imbagħad isir frott. Jiġifieri naħsbu ftit ukoll fuq l-implikazzjonijiet fuq is-servizzi ekoloġiċi li jista' jkollhom dawn l-affarijiet tajjeb. Ukoll implikazzjonijiet għat-trobbija tan-naħal għax fl-aħħar min-naħal, fl-aħħar mill-aħħar. Qed nitkellmu fuq insett illi għalkemm jibqa' mhux domestikat, kif tkellimna l-aħħar darba, mhuwiex razza li domestikata tajjeb. Hija razza illi hija huwa insett illi aħna bħala naħħala nikkreawlu kondizzjonijiet kemm jista' jkun tajbin għalih ħalli jibqa' għandna nżommuh ma jħerbilniex tajjeb. U dak huwa li nagħmlu aħna bħala naħħala u apikoltura tajjeb. Imma wkoll napprezzaw ukoll l-implikazzjonijiet ta' trobbija tan-naħal u jinnaf spejjeż żejda ħalli għada pitata forsi nkunu rridu nonfu. Sewa biex nittrattaw dan il-mart, pereżempju. Tajjeb, jiġifieri nżommuhom daqsxejn f'moħħna ħalli mbagħad fl-aħħar mbagħad ta' dis-sijana nerġgħu mmorru daqsxejn lura lejhom biex naraw naqra x'implikazzjonijiet għandhom dawn l-affarijiet ħadd nkun nitkellem fuqhom. Sewwa? Mela. L-ewwel kelliem Jorge li huwa naħħal li jkollabora ta' spiss magħna sewwa u parti integrali mill-fondazzjoni sewwa. Tkellem fuq l-ewwel marda li semma kienet l-American Foul Brood. Sewwa, il-pesta tad-duqqajs Amerikana. Issa, l-ewwel mistoqsija għalfej jgħidula pesta tad-duqqajs Amerikana. Għax kif forsi fl-ewwel laqgħa li kellna flimkien napprezzaw li teknikament in-naħal tal-għasel fl-Amerika huwa alien. X'jiġifieri? Jiġifieri mela f'Malta huwa endemiku. Jiġifieri, in-naħla tal-għasel Maltija hija endemika l-kundizzjonijiet Maltija. Hija parti min-natura. Imma għall-Amerika u għall-kontinent Amerikan sewwa huwa alien. Jiġifieri propjament in-naħal tal-għasel qas biss suppost qiegħed parti min-natura, jiġifieri qiegħed hemmhekk b'mod alien fil-kontinent skużawni Amerikan. Tajjeb. Issa, allura tapprezzaw illi hija Amerikana jgħidula Amerikana mhux għax teknikament hija nattiva għall-Amerika, sewwa, imma hemmhekk ġiet ikkategorizzata. Hemmhekk sabuha jew dejjem kienet hemmhekk sewwa, imma tant bdew jaraw li qed tikkawża dannu li jridu jagħmlu riċerka fuqha u rrealizzaw li kienet marda ġdida. Tajjeb marda li fl-Amerika għalhekk jgħidula American Foul, fl-Amerika ġiet ikkategorizzata. Sewwa mhux għax hija Amerikana, għax kif qed ngħidu in-naħal tal-għasel Amerikan propjament huwa alien. Sewwa. Issa, dan huwa bakterium sewwa. Napprezzaw illi hemm xi bakterja li jagħmlulna l-ġid bħal microflora tagħna sewwa. Aħna kolonizzati bil-bakterja, ħin kollu kolonizzati bil-bakterja. X'ekku drabi ma jirriżulta meta jkun hemm żbilanċ. Sewwa. Nibdew naraw daw li jgħidulhom infezzjonijiet. Sewwa, il-bakterja tibda tirbaħ daqsxejn l-lienna, pereżempju fil-każ tagħna. U l-istess ħaġa teżisti bakterja li taffettwa biss l-apikultura u l-naħa tal-għasel sewwa. L-effetti tagħha kif tistgħu taraw din l-iktar li tattakka hija lill-larva bil-Malti jgħidulu duqqajs fil-fatt, għalhekk American Foul Brood. Brood, meta nirreferu għal brood nkun qed nirreferu fid-dinja tal-apikoltura għal bajt, għal larva u għal pupa. Sewwa. Għall-istadju li għadha ma żviluppatx in-naħla adulta, iż-żgħir tan-naħla. Sewwa biex niftehmu. Dak jgħidulu brood, bil-Malti duqqajs. Sewwa. Jiġifieri di letteralment tattakka lid-duqqajs u kif tistgħu taraw kull ma jifdal mid-duqqajs huwa żlieġa tajjeb. Fil-fatt dat-test jgħidulu match stick test. Daħħal sulfarina fil-da u jekk letteralment joħroġ żlieġa tkun isa ħajta li tibqa' ħierġa mas-sulfarina hemmhekk għandek positive match stick test. Għandek problema. Sewwa.
U dak li jkun jirrealizza li għandu din il-marda sewwa, għax il-kulur tal-larva fej suppost ikun bajdani u jkun sabiħ sewwa tibda tara koċ kuluri li huma strambi sewwa. Meta nirreferu għal pupa illi suppost tkun issiġillata kebd brood sewwa, din tkun ipperforata, allura hija indikazzjoni li hemm xi ħaġa ħażina għaddejja fuq ġewwa, sewwa jkollha toqob, mhux normali li jkollha toqob sewwa. Issa, Jorge nagħmel aċċenna li ma tajjeb li nerġgħu nirrepetuha il-konsegwenzi. Mela. U semmija wkoll għax f'Malta sfortunatament kienet daħlet fil-passat. Sewwa. Il-konsegwenzi huma illi għandna issa dal-bakterium, sewwa din il-marda li qed tagħmel festa mill-kaxxi tan-naħal tagħna sfortunatament, li by the way di ma faqqajniex subajna u sfiċċat. Le, ġiet sforz ta' importazzjoni. Tajjeb ġifieri dejjem inżommu l-għaliex minħabba sforz ta' importazzjoni. Sewwa. F'kuntest fejn Malta diġà għandna n-naħla tal-asel tagħna. Għax dak huwa l-kuntest. Sewwa. U la darba għandek infestazzjoni, il-problema hija kif qal illi l-ispori mela il-bakterium sewwa din it-tip ta' bakterja biex terġa' tinfetta bħalma l-penti jagħmlu żerrija, dawn huma żerrija tal-bakterja biex niftehmu, sewwa, iż-żerrija tal-bakterja. Issa, hemm xi żerrija ta' xi pjanti li jagħmlu staġin biss vijabbli u jmutu. Hemm xi żerrija oħrajn li jgħaddu żmien minn fuqhom u tmur tħawwilhom u tihom l-ilma f'daqqa waħda inibtu. U l-istess ħaġa ta' dan il-bakterja partikolari. Sewwa. Illi il-vijabbiltà tiegħu hija għal deċenji sħaħ. Sewwa. U l-unika mezz biex tinqered hija letteralment dak kollu li jmiss ma' din il-barda partikolari titteqredu. Dak huwa l-unika mezz kif tista' tikkontrolla. Hija illi teqred kull ma jmiss ma' dik l-infestazzjoni. Sewwa. U letteralment sal-ħwajjeġ illi tkun liebes, ġifieri hawnhekk għandi l-bis u twelqa, sa daw teqred għax tmur taħsilhom u daw jibqgħu żerrija li ovvjament ma jidhrux ta' tajjeb għax qed ngħidu żerrija. Din hija żerrija inqas minn mikroskopja ka sewwa u ma żgħar ħafna li ma jidhrux daw. Imma l-unika mod biex imbagħad tiġi eradikata huwa li letteralment tittaħraq kollox. Tittaħraq kollox. Sewwa. U kif nistgħu napprezzaw hija kontaġġjuża u verament letali. Sewwa. Mela hemm l-American Foul Brood, hemm ukoll il-European Foul Brood, sewwa. Hemm l-European Foul Brood. Illi l-istess ġeneralment hija inqas virili mill-American, ġifieri hija inqas b'saħħitha ġeneralment. Sewwa mill-American Foul Brood. Imma hija wkoll marda ta' duqqajs illi ġeneralment naraw l-effetti tagħha minħabba li jkun hemm importazzjoni ta' xi kaxxi li jkunu infettati. Sewwa. Illi l-istess, mela ħatkun qed taffettwa lid-duqqajs, allura l-larva ħatkun kulur stramb, sewwa, l-istess, is-siġil ipperforat u l-iktar li nsibuha sewwa hija meta jkollna kaxxi li huma dgħajfin. Għax napprezzaw li meta għandek kaxxa dgħajfa l-immunità tagħha ħatkun mal-art, allura f'daqqa waħda fejn. Mhux neċessarjament żgħira, imma anka tkun stressjata pereżempju ħafna l-kaxxa. Sewwa. Ħabba l-ambjent, ħabba l-kesħa, ħabba nuqqas ta' ikel. Tajjeb, pereżempju jiġu staġuni fejn ma jkun hemmx xita mhux ħajamel wart mela il-kaxxa ġa tinsab Malta dak huwa stress minnu nnifsu. Sewwa li tkun tinsab Malta għax il-kondizzjonijiet mhumiex primi. Tajjeb għax jien naf jiġi. Għan-naħal le. Għax inti ta' Malta mhux issa ċisu. Ejju manka għan-naħal Malti jaffettwah. Sewwax fl-aħħar mill-aħħar xorta qed jgħix fil-klima Malti sewwa. Ovvjament għandu tendenza li ma jimraċ daqshekk għax diġà huwa adattat għal dal-kundizzjonijiet. Aħseb wara kaxxi li huma importati min-naħal tal-għasel barrani, li qasbis huma adattati għal dal-kondizzjonijiet.
Jiġifieri l-kundizzjonijiet Maltin ikiddu lilna l-Maltin, ikiddu wkoll lin-naħa l-Malti xi drabi wkoll. Sewwa ġifieri da U naħseb ukoll in-naħla Maltija kieku ma tkas tkun waħda salvaġġa. iwa, Fejn f'liema lokalitajiet li inti jekk tfittex is-ħassiba fis-sens tkas għax mhux kollu kien naħseb jien. Għax aħna jdu tkas naf ikollok il-naħal li għandu s-satar. Imma s-satar issa ħlif nixfa m'hemmx. Ġifieri kieku Ara. bħala waħda fejn ħassiba tgħix din. ifhem, ma Ħatrabbi tixtieq trabbi, imma mbagħad taħseb naħseb, taħseb ukoll imma l-ambjent tiegħi fejn ħan nixtieq inrabbi jien huwa adattat għalija Mela. bil-ħadma tiegħi jien. tista' ġib mhux il-Martija daw l-affarijiet konsiderazzjonijiet tagħmilhom qabel tibda trabbi n-naħal. Sewwa dawn huma konsiderazzjonijiet li inti titagħmel u tittara li jekk li tkabbar in-naħal huwiex għalik jew le. Sewwa għandek il-kondizzjonijiet inti għandek il-ħin. L-ewwel nies għandek il-ħin, għandek it-tarif, u mbagħad għandek il-kondizzjonijiet fejn tista' trabbi sewwa. Jiġifieri ifhimni, f'Malta hija xi ħaġa loġika li pereżempju jiena nitfa' kaxxa hawnhekk il-belt. Hawnhekk il-belt fejn fuq xi ħadd tmur tira. Fuq xi ħadd tmur tagħmel foriġi. Sewwa. Le, fil-ftuħ f'Malta l-ambjent Malti tinsiex illi daw wara mill-aħħar adattaw għal kondizzjonijiet u flora Maltin. Sewwa. Imma l-problema hija li iktar kemm imur, iktar anka r-rural qed jispiċċa urbanizzat ukoll. U dik il-problema, ġifieri m'hemmx risposta waħda l-mistoqsija tiegħek tajjeb. Jien naf qed nagħmlu kampanja sieħa biex għall-inqas pereżempju nippruvaw fir-rural inħallu ħaxix selvaġġ hemmhekk. Fit-toroq sewwa mal-periferja tat-toroq aħna qed ngħidu, ġifieri għax xi drabi għax dik ma jirnexxielna nagħmlu. U kampanja sieħa nirrealizzaw li huma tajjeb dawn l-affarijiet. Għas fuq dik ma jirnexxilna niftehmu. Jiġifieri dawn diffiċli ngħidlek North South jew East jew West ta' Malta sewwa, imma ikun hemm diversi fatturi li jekk ħanitfal kaxxi hawnhekk pereżempju jekk każ is-satar viċin, mela fi żmien tas-satar ħajmur tajjeb. Sewwa. Issa, tinsiex illi jekk tħallih hemmhekk b'mod naturali, ħajmur tajjeb żgur. Imma fl-aħħar mill-aħħar jien forsi bħala naħal irid noħodlu daqsxejn ta' għażel biex nieħu gost. Allura mbagħad jitlu daw il-konsiderazzjoni ġestjoni tal-immaniġġjar. Jien wertit noħodlu l-għasel kollu li għandu biex ngħid imbieħ l-Italja u l-Italija għasel tal-tatar meta mbagħad naf illi dan ħajjiġi s-sajf. Jiġifieri mbagħad irid ikollok daqsxejn ta' ġestjoni li u din il-problema li mhux biss inħarsu lejn ix-short term goals. Anka fl-apikultura ġifieri naraw mhux biss inħarsu lejn short term goals. L-importazzjoni fiha nnifisha ħaresna biss lejn short term goals. X'ħanieħdu issa, x'ħanieħdu x-xahar li ġej biex inbieħ il-prodotti u daqshekk. Le. L-idea hija li nħarsu lejn il-long term goals. Sewwa. Jiġifieri u dik hija l-kwistjoni kollha. Naħseb jiena. Ma nafx jekk irrispondejtek xew hemm xi elementi oħra nix. Fair enough. Nitkellmu daqsxejn imma aktar fuq daqsxejn ta' mard illi mela. Għandna l-qurdien għal-Valvarroa illi di f'Malta sfortunatament ħalli daqsxejn ta' ħerba. Bħalma ħallew ġifieri ħerba l-mart ieħor kollu ma di b'mod speċjali. Sewwa. Mela, din hija bażikament bħalma jeżistu qurdien tal-memez u tal-xi kultant ikollok xi kelb joqgħod imur fil-daw jiġri u sibu xi qurdiena. Sewwa. L-istess jeżisti l-qurdiena tan-naħa tal-għasel, sfortunatament. Tulli waħda minnhom, issa nista' ngħid għax l-qurdien ma ħanitkellmu fuq qurdien ieħor illi għadu mhux f'Malta illi qed naraw illi jekk jasal f'Malta tkun problemi ikbar minn Varroa. Jiġifieri dawn huma affarijiet illi dejjem qed jevolvu. Dejjem qed jevolvu. Mela, il-qurdiena tal-Varroa, Varroa Distractor li sem biss jgħidlek ukoll x'tagħmel din. Sewwa. Il-problema prinċipali hi apparti ejja nqabluha mal-nemusa. Vera ħatħallilek dabra n-nemusa sewwa toħodlok naqadem, imma issa f'Malta m'għandniex malarja. Sewwa, il-nemus li ninsab f'Malta ma jġorx il-parassita tal-malarja. Imma il-problema hija mhux
għal dik il-ponta li tagħmillek hija l-affarijiet li ġor. Sewwa. Issa il-problema hija li din il-qurdina partikolari, u l-qurdien bħala medium ġeneralment jagħmel hekk, mhijiex id-dem tan-naħla, sewwa biex ngħidu hekk, illi ħadd jieħu min-naħla nifisha, imma hija il-viruses illi ġor fuqha. Dawn huma 6 minnhom, imma hemm iktar minn hekk. Hemm iktar minn hekk. U aktar kemm niskopru, u aktar kemm it-teknoloġija tavvanza, u aktar kemm ix-xjenza tavvanza, iktar nirrealizzaw li hemm iktar viruses illi konna ara sal-bieraħ, konna daqqas biss irrealizzajna bihom. Issa, it-tip ta' viruses x'inhu huma tgħidli imma? Naqa' influenza dija kollha naqa' flessjoni jew le. Sewwa. L-isem tal-virus jgħidlek eżatt jew itik indikazzjoni ta' xi għamilha. Mela. Deformed winged virus. Immaġna inti għandek naħla illi trid iddakkar il-fjuri u għandha l-ġwiena ma tistax ittir. X'użu għandha dik in-naħla? Acute B paralysis virus. Immaġna għandek naħla b'daqqa waħda di ġiet ipparalizzata. X'użu għandha dik in-naħla? Hemm Iżraeli acute. Iżraeli mhux għax mill-Iżrael, imma dak huwa l-post fejn ġiet ikkategorizzata. Sewwa. U l-istess, chronic B paralysis virus, SEC brood virus, illi fis-SEC brood virus jattakkalek id-duqqajs. Sewwa ma rajna ċirkostanzi ta' qabel illi bda jattakkalek id-duqqajs, sewwa jispiċċalek. X'użu għandek inti jekk ikollok kolonja tan-naħal u l-żgħir li qed jikber mhuwiex healthy. Xi kwalità ta' naħal ħajkollok? Ħajkun ħażin. Sewwa. Mbagħad nibdew nitkellmu fuq dawn l-istressers illi konna qed ngħidu, sewwa ġifieri m'hemmx biss l-element tal-klima, imma wkoll stressers oħrajn illi issa nista' ngħidlek illi kważi kważi issa l-varroa llum il-ġurnata fid-dinja globali sa 2023 sal-Awstralja kienet għadha ma daħlitx. Issa l-Awstralja biex irnexxielhom żommuha sa 2023. Ċivole għax dan huwa pajjiż enormi. Kontinent sħiħ li huwa pajjiż illi imma sa 2023 kien irnexxielhom jikkontrollawha. Għalxiex, investigazzjoni bir-reqqa ta' x'dieħel u ħireġ, tajjeb. Nista' ngħidlek illi di bħalma llum il-ġurnata aħna n-nies ikonna l-passa tal-influenza. Il-varroa saret xi ħaġa indiġena issa. Sewwa. Ġifieri dik hija l-problema. Kif semma Jorge wkoll, il-problema l-iktar kbira illi din ikkawżat sa 80% tal-kaxxi kollha tan-naħal Malti li kien hawn spiċċaw fix-xejn ħabba di ġifieri. Issa, li ħareġ minnha hija li kien tfadal il-kaxxi tan-naħal Malti dak kien l-iktar reżiljenti. Sewwa. Imma ma ninsewx illi tlif 90% illi probabbli kellu kwalitajiet illi jien naf forsi jiflaħ daqsxejn asħan iktar. Dawk tlifnihom imma x'inqerrid il-varroa. Li kien tfadal kien jiflaħ il-varroa, imma ma kellux il-karatteristiċi ta' 5,000 wara oħra li tlifna. Ġenetika li żviluppat għal da żmien kollu li ħadet mijiet eluf ta' żmien tiżviluppa. Għall-kundizzjonijiet Maltin kienet tajba. Iltaqat ma' dal-oġġett ġdid illi sfortunatament oġġett ġdid illi introduċejna aħna li ma kienx parti min-natura. U dak li qed nitkellmu hawnhekk mhux l-affarijiet li qed isiru b'mod naturali u l-iżvilupp naturali, imma affarijiet illi antropogeniċi li qed nagħmluhom aħna. Dik il-problema. Sewwa. Issa, din oħra. Nista' ngħid pudina on the making xi drabi. Pudina on the making di. Di jgħidula small hive beetle sewwa. Atina tumida. Di propjament fejn tagħmmar in-nativ tagħha hija lejn is-South tal-Afrika. Jiġifieri, in-naħal ta' South Africa mdorri jgħix ma' din. Sewwa. Bħalma issa n-naħal li għandna f'Malta, n-naħal Malti mdorri jgħix mal-varroa. Imma di mdorri ma għax dak huwa dal-parassitu partikolari kien nativ hemmhekk. Sewwa allura mdorri. Mdorri jgħix magħha. Issa, x'tagħmel di? Għax tgħidu iwa ma x'tagħmel di? Di tagħmel ħsara lix-xema, l-għasel, mela, meta ngħidu ħsara lix-xema, ix-xema hija l-infrastruttura li għandu il-naħal tal-għasel biex ovvjament ikun jista' jgħix. L-infrastruttura. Immaġna aħna f'daqqa waħda t-toroq kollha ta' Malta sfrakazzati, vera hemm xi
uħut li huma sfrakassati tajjeb, imma jingħaduha tajjeb. F'daqqa waħda nfaqgħu subajna u l-infrastruttura kollha, t-toroq kollha meta ngħidu jispiċċaw jeżistu. Din hekk tagħmilha di. Għax literalment tistgħu taraw kważi tħares lejda tgħid jaqqa. Għax vera huwa daqsxejn kif taqbad tgħid. Illi l-infrastruttura tal-kaxxa tiegħek spiċċat fix-xejn għax infettata minn din partikolari sewwa. Issa, dawk il-caterpillars li qed taraw sewwa dawk huma l-larva ta' din small hive beetle illi jagħmlu festa mix-xema. Mix-xema, mill-asel u mill-pollen sewwa. U bażikament jiżviluppaw, joħorġu iktar minn dawn jinferxu u tkompli s-sistema. Issa x'in il-pudina li semmejtilkom? Il-pudina hija illi qabel 2014 di fl-apikultura ħadd ma sema bil-small hive beetle di, qatt ma konniex nafu biha. Jew in-nies ta' South Africa kienu jafu biha għax kienu mdorrijin in-naħal tagħhom mdorri tajjeb. Imma kien hemm illi fi-2014 sabu infestazzjoni ta' din l-small hive beetle u daħlet fi Sqallija. Hawnhekk wara l-kantuniera wasalna Sqallija minn Malta. Bot minna, pass il-bot minna. Tajjeb. U da kien fit-2014. Semmej 2024. Ġejja l-kasta 2024. Ġifieri Malta edha wara. U sabuha hawnhekk. Sakemm laħqu d-detektjawha u x'nafjena u ttieħdu l-passi neċessarji, spiċċat Kalabria di. Għax ovvjament importazzjoni, kulħadd jimporta u jesporta, u f'daqqa waħda għandna ġiex reġuni fl-Italja li huma infettati din il-marda tal-kaxxi tan-naħal. Mela, x'ġara dakinhar? Ovvjament di ħasbuha li tkun varwa 2.0, jgħidu ġej oħra għalina għall-apikoltura. X'għamlu? Il-kaxxi li kienu infettati bħalma ġara tal-American Fowl Brood ħarqu kollox. Sewwa da mhux qed ngħidu kondizzjonijiet ta' Malta, jibdaw qed ngħidu mijiet jekk mhux eluf ta' kaxxi. Sewwa, mijiet jekk mhux eluf ta' kaxxi. 2014 imma da qed ngħidu 2014. Biex jippruvaw kemm jista' jkun jillimitaw il-marda milli tinfirex. Għal dawn il-daw kien hemm ma setax ikun hemm iktar importazzjoni sewwa, għax ovvjament daw f'daqqa waħda saru reġjuni li huma infettati. Imma morru lura l-COVID. Sewwa ma mhux għal kondizzjonijiet għall-umani, imma l-istess tip għall-apikoltura. U hekk pruvaw jagħmlu, they try to contain it. Sewwa. U iddaħlet leġiżlazzjoni wkoll biex tipproteġi kontra l-small hive beetle fl-Unjoni Ewropea, illi ma stajtx timporta u tesporta kaxxi tan-naħal. Kaxxi tan-naħal ma stajtx bejn 2014 il-qudiem ma stajtx. Għal xiex? Għax ovvjament jekk ħadd importa kaxxi, jien jista' jkun illi ħankun qed nimporta l-small hive beetle. Allura x'għamlu? Stajt importa fi żmien li għadda sar ġejjen. Għax ovvjament ir-reġina kull ma jkollha xi ammont ta' naħal worker fees magħha u hemmhekk tkun qed tnaqqas ir-riskju li timporta xi ħaġa sewwa. F'termini ta' ġenetika, xorta l-ġolħajt iġib reġina jew kaxxa. Sewwa ġifieri f'termini ta' ġenetika xort. Imma nippruvaw f'termini ta' Marta ħanet ngħidu f'dak kuntest. Tajjeb. Insomma, għaddiet l-istorja ta' 2014, by the way, l-leġislazzjonijiet issa tal-Ewropa reġgħu nbidlu biex jerġgħu jitħallew il-kaxxi jinbiegħu. Irġejjin u kaxxi issa rġajna ġejna għall-informazzjoni tagħkom. Mela, għadda 2014, ġi 2024. Reġgħu sabu illi din minn għalihom li qerduha għax ikkontrollawha. Fi-2024, 10 snin wara, reġgħu sabu l-kaxxi infettati. 2024. Kaxxi ġodda infettati. U reġgħu bl-istess manuvri. Kaxxi infettati, orda, mbagħad control zone, dawn ma nistgħux nerġgħu nimpurtaw, u f'daqqa waħda ċikli jerġgħu jirrepetu ruhom sewwa. Jiġifieri mhijiex ħaġa li tipprova kontrolla f'daqqa waħda right fixed. Imbagħad tispiċċa sitwazzjoni li kemm jista' jkun timmietiga. Mhux tipprevjeni fejn tipprevjeni għandek kontroll tas-salut għax tista' tagħmel, le. Is-sitwazzjoni tispiċċa li inti ħadd immietiga l-effetti negattivi. Sewwa. U dawn mhumiex affarijiet tal-fantaxxenza jew ħantellew rocket fuq Mars, affarijiet li qed jiġru as we speak, ġifieri huma affarijiet reali. Issa,
Iktar reali, iktar affarijiet reali. Tiftakruhom il-Varroa? Għadda kif niddiskutuhom. Da jgħidulu troħmu lejleps, daw. Da new kid on the block da, ieħor. Da kien jammar ovvjament fuq naħal ieħor li huwa l-kuġin speċi tan-naħal tal-għasel. In-naħal tal-għasel mbagħad jibdew poġġuh fejn naħal ieħor, da jaqleb l-ispeċi sewwa. U minn fil-passat dan il-qurdin partikolari ma kienx joqgħod fuq in-naħal tal-għasel f'daqqa waħda issa joqgħod fuq in-naħal tal-għasel. Issa, il-problema b'naħal tal-għasel x'inhija għax da jiġi importat u esportat bla doċċ. Fejn naraw lira naraw x'għamlu biex nakwestawa u daw. Issa, f'Malta għadu ma wasalx laqas l-Ewropa. L-aħħar data li għandna illi wasal sal-Ġorġa fir-reġjun tal-Caucasia, sewwa fil-Ġorġa. Imma probabbli hija sitwazzjoni ta' ħin illi da mal-ħin ħajspiċċaw ukoll ma' xtut tagħna. Issa, x'inhi problema? Illi dan huwa jeqret iktar mill-Varroa. U dik hija l-problema. Jiġifieri, qabel kien forsi kien minanija l-Varroa biss, issa mela issa forsi fil-futur mhux iridu nibdew naħsbu l-Varroa, iridu naħsbu l-Varroa. Naħsbu għal li għadna kif id-disk da u għal dan ukoll. X'ħajibqa' mill-apikultura, x'ħajibqa' mit-trobbija. Sewwa. Jiġifieri, f'dan l-istadju imma għadna f'sitwazzjoni ta' prevenzjoni jekk irridu, sewwa. Issa, din marda oħra li xi drabi naraw, issa, il-marda li naraw li soltu naraw illi hija inqas qawwija hija nożema apis. Hawnhekk qed taraw ċerana. Għalfejn ċerana? Għax l-iktar li taffettwa hija waħda mill-kuġini tan-naħal tal-għasel, mela l-naħal tal-għasel l-ispeċi apis mellifera. Apis mellifera, in-naħla ta' mill-għasel. Din jgħidula nożema ċerana, u jisimha ċerana għax kuġina tan-naħla tal-għasel tal-apis mellifera hija apis ċerana, xi kull dan nirreferu għaliha bħala l-Japanese honeybee. Għaxiex? Għax toqgħod hemmhekk, sewwa. Issa din hija marda li l-iktar taffettwa hija fil-bidu lil-apis ċerana, lil-kuġina tan-naħla tagħna tal-għasel. Imma minħabba dawn l-importazzjoni u l-esportazzjoni, sewwa, qed naraw li din marda kull ma jmur qed tkompli tinferex u tinfirex. U qed tirreplaceja lill-verżjoni li nafu biha, in-nożema apis, jgħidula nożema apis, bażikament, imma familjari mal-disenterija, tajjeb ikollok ħafna diarrea. L-istess ħaġa dawn mal-naħal, sfortunatament. Tajjeb kif tistgħu taraw wara t-tikkoċċ titjir, bażikament ikollhom is-sistema diġestiva li tispiċċa kapott di. Sewwa. Jiġifieri mart illi wkoll jinsab forsi fil-Gżejjer Maltin speċja u jidhru daw il-mart meta jkollok il-kaxxi li huma daqsxejn dgħajfa. Ġeneralment jibdew joħorġu. Sewwa. Għax bħalna tkun saħħtek irnexxielek da, ma f'daqqa waħda tittajjeb ftit jew tieħu xi mediċina jew antibiotics sewwa qed tinqas ħobb ħaġa sewwa u bogħod oħra. Jiġifieri dan huwa mart illi ġeneralment anke qed naraw fl-apikultura il-profil tal-mart qed jinbidel ukoll. Sforz l-importazzjoni u l-esportazzjoni. Issa l-mistoqsija hija aħna f'apikultura f'Malta preparati għal dan il-mart li jista' jkun li qed maxtutna, jinnaħseb il-mistoqsija hija le. Sfortunatament naħdmu b'sistema ta' mitigazzjoni, mhux prevenzjoni. Nafu l-impatt li jista' jkollha fuq in-natura Maltija. Konxi tagħha, konxi li għandna dan il-mart madwarna li jista' jaffettwana. Min qed jieħu d-deċiżjonijiet konxi tal-affarijiet jew le. U dik il-mistoqsija li aħna qed nagħmlu bħala fondazzjoni. Tajjeb. Issa. Fit-topic meta kien daqsxejn fuq Mart, skużawni, werwirt forsi, ma dawk huma l-kondizzjonijiet u rridu nkunu preparati għalihom. Għax bħalma semmejna l-Awstralja li qabel kienet ix-xempju ta' kif tikkontrolla l-varroa milli tidħol fix-xtut tiegħek. Qabel ma tux il-każ imma għax anke l-Awstralja daħal. Allura naraw li m'hemm l-ebda kontrolli assoluti. Sewwa. Issa Malta mhijiex l-Awstralja imma. Għandna aktar kontroll għax il-pajjiż u iżgħar, jiġifieri jekk għandna bżonn nieħdu azzjoni, l-azzjoni ħanoħduha u ħatħalli iktar effett kbir fuq il-pajjiż kollu.
Sewwa, tnodduhom dawn l-azzjonijiet? Issa. Ħanaqilbu daqsxejn is-suġġett. Sewwa. U xi ħaġa li tajb li tkunu aware tagħha, il-kunċett ta' il-fatt li meta tħallat fl-agrikoltura naraw ġieli. Fit-trobbija pereżempju innaf tal-bniek, tal-ħnieżer, taż-żwiemel, tal-baqar, illi meta tħallat razzezz differenti, illi ġeneralment il-ġenerazzjoni li jmiss toħroġ iktar b'saħħitha. Pjuttost huwa prinċipju komuni. Qed taqbad it-tajjeb ta' razza, taqbad it-tajjeb ta' oħra u idealment fil-ġenerazzjoni li jmiss ħajħorġ it-tajjeb ta' kulħadd. Imma, side note, fin-naħal jaħdem differenti. Fin-naħal, meta għandek sottospeċi li ġiġa adattata għar-reġjuni li tagħmar fih, meta inti ħatħallata ma' sottospeċi oħra jew razza artifiċjali oħra saħansitra illi mhijiex adattata, il-proġenitu li ħjoħroġ minnha, ġifieri il-ġenerazzjoni li jmiss, tajjeb, ħatkun il-terminu bl-Ingliż huwa negative heterosis. Mela, meta jkollok positive heterosis ħaj tkun iktar b'saħħitha. Negative heterosis ħad tkun inqas b'saħħitha u dak li jiġri bit-taħlit. Illi ir-riżultat ta' taħlit il-ġenerazzjoni tkun imħalta ħad tkun inqas reżiljenti. Jiġifieri anke l-idea li iwa ma mbagħad meta da li jibqa' ħajkun aħjar. Le, ħajkun għar. Għal xiex? Għax, issa da mhux ġifieri jien qed ngħidu jew vintajtu l-bieraħ, le, da jkun hemm riċerka li tkun għaddejja fuqha. Sewwa, irrealizzaw il-hybrid generation, il-ġenerazzjoni li hija il-hybrid, għandha inqas effiċjenti fit-titjir, inqas effiċjenti fil-ġbir tan-nektar u inqas kapaċi żżomm it-temperatura fil-kaxxa. Mela tapprezzaw jekk inti m'intix kapaċi żżomm it-temperatura fil-kaxxa, il-babies li qed jitwieldu, da immaġna. Jien naf forsi qed inkabbar il-bajta tal-Kanarini ħasuq jew tas-sommien u f'daqqa waħda kubbatur tfejtu u erġa' jċeltu. Il-bajta mhux ħadd itwielet. Mhux ħajkolli sommina jew Kanarini jew whatever l-asfur li hu, għax ovvjament ma ħallejtulux stabbli, l-istess ħaġa. Inqas effiċjenti fit-titjir, mela dawn qed jaħlu l-enerġija iktar fit-titjir għax mhumiex effiċjenti. Jaħlu l-enerġija biex jiġbru n-nektar għax mhumiex effiċjenti u mhumiex adattati għat-tip ta' fjuri li għandhom fil-post nativ tagħhom. Għax tajb li ngħidu li anka l-ilsien huwa l-organu tajb biex ngħidu hekk li jużaw in-naħal biex jiġbru n-nektar. Huwa adattat għal-fjuri li għandna f'Malta. Sewwa. Ġifieri anke daw l-affarijiet żgħar li minn għalih ma anke dawk jaffettwaw sewwa. Allura qed ngħidlek, meta jġibu s-siġar jew pjanti li huma differenti milli kien ikollna qabel. Ejju, le, f'termini Differenza wkoll. tagħmel ħafna differenza. F'termini ta' mbagħad fuq pjanti nitkellmu aktar fuq stock Malti, stock barrani fuq pjanti. Ġifieri Fuq il-naħla. f'liema sens. Jekk jitmur fuq fjura li mhix Maltija. Ejwa. Lila l-naħla ħatamilla l-ħsara jew. Mhux ħadd tagħmilha ħsara neċessarjament, imma ma tkunx tista' tagħmel xogħla sew. Sewwa, biex nieħu spunt milli qed tgħid pereżempju, naru ħafna tħawwil ta' pjanti ornamentali li dak biss huma tajbin għan-naħal. Għax huma artificially selected, huma ornamentali u l-iskop tagħhom ġifieri anke il-nectaries li għandhom ġewwa qas biss huma żviluppati, li huma żviluppati huma l-petali. Għax għalina jiżdru sbieħ l-umani. Mek pereżempju taraw xi roundabout kollha fjuri tgħidwa, dik għan-naħal ma sservi xejn. Għax dawk huma pjanti ornamentali li n-naħal ma jieħu xejn minnhom. Sabiħ l-estetika, tgħid il-laħwaġ biċċa xogħol li tagħmel is-sindku hawn. Tiħin number one. Imma għal-natura, mhux għal-natura biss, anke f'termini ta' manutenzjoni. Mela daw jgħaddi l-istaġun tagħhom ħajmutu rid nerġgħu nħawlu. Ġej is-sajf issa saqqi bla doċċ. Trid issaqqi biex jibqalek it-terf aħdar sabiħ. Jiġifieri anke xkultant fl-immaniġġjar ikun qed nifrankaw l-immaniġġjar ukoll. M'hemmx tagħmel. Mela, kif konna qed ngħidu, in-naħal ħadd tkun qed il-hybrids ħajkunu qed jinfqu iktar fuq kif itiru għax mhumiex effiċjenti daqshekk u l-ġbir tan-nektar. Sewx imma din l-enerġija li qed jonfqu hawnhekk ħiridu jieħduha minn x'imkien ieħor. Pereżempju mill-immunità. Mela allura l-hybrids ħajkunu iktar
suscettibbli li ħajmirdu. Mbagħad nerġgħu nibdew dawk l-affarijiet kollha. Kombinazzjoni din f'Malta, il-ġanna tal-art, is-Sahara Desert, sewwa li m'hawn xejn, m'hawn l-ebda tip ta' riżorsi. Ġifieri mhux tal-li mhumiex effiċjenti l-hybrids minnhom nifisuhom fil-fiżjoloġija tagħhom, imma sfortunatament qegħdin f'Malta wkoll, fid-desert. Ġifieri ara x'pudina wkoll f'termini ta' effiċjenza. Ġifieri dawk huma sewwa. U naraw ukoll di interessantissima di. Inqas adattati għal kontra l-mart. Ħanġibilkom eżempju. Għax rawa ġifieri dokumentaw fix-xjenza. Mela, illum il-ġurnata dak li jkun. Mela kif konnet ngħidu il-leġiżlazzjoni Ewropea, l-inqas fl-Ewropa, minn pajjiżi tal-Ewropa inti tista' ġib kaxxi jew irġejjen. Barra mill-Ewropa rġejjen biss. Sewwa. Ovvjament ikun hemm kondizzjoni li suppost huma varroa free, m'hawn l-ebda ma' kien varroa free illum il-ġurnata. Ġifieri ċerta kondizzjoni li tpoġġew mill-policy makers għaż biss huma reali xi drabi. Sewwa ma insomma. Tista' dak li jkun tixxi naħal tal-għasel illi huwa marketed as varroa resistant. Tgħid il-madoffi. Xis di tajjeb jekk nixxi minnhom naħseb jien ovvjament kunu daqsxejn iktar għolin. Titħallas ovvjament it-transport u dal-affarijiet imma tgħid don't worry, in-nefqa ħad tkun worth it. Dawn huma varroa resistant. Kollox qed imut li bil-varroa xi tinġib barrani issa nkompli naxxaqa. U nġibhom f'Malta. U f'daw wara staġun jew tnejn xorta jinqerdu bil-varroa. Tgħid daw x'pudini huma u tibda trott tislaqleb. Ir-raġuni hija illi l-adattazzjoni tagħhom għall-varroa huma jesprimuha meta jkunu fl-abitat fejn żviluppaw. Sewwa. Immaġna għandi switch, tajjeb, u jinnixelu jinnoqgħod l-imqabba. Ħanġib eżempju bija. Immaġna għandi switch u jinnixelu meta nkun qiegħed l-imqabba. Imma meta nkun qiegħed il-belt fejn ingħaw illum il-Vallet Design Cluster nitfih dal-switch għax mhux qiegħed l-imqabba. U l-istess ħaġa daw il-varroa resistant kolonies li xi kultant naraw il-marketjati u jinbieħu li xort mela jikkawżaw rovina tal-ġenetika xorta. U jien minn għalih qed nagħmel l-ikbar opra. Sewwa, l-istess ħaġa. Illi fl-abitat jien naf jekk ħanġib eżempju vera estrem. Immaġinaw daw. Min rabbihom u da kienet jiżviluppahom fuq l-Alpi Svizzeri. Sewwa. U għandu kolonji u vera fuq l-Alpi Svizzeri fejn jiżviluppahom huma varroa resistant. Tgħid ħanibda nbieħhom daw, ħanagħmel il-flus, ħanagħmel kemm minnhom. Jien Malti m'għandix idea, sewwa naħħar m'għandix idea, narhom ngħid idea tajba di, ħanqgħod nifranka milli nqgħod intihom ta' affarijiet tal-varroa. Sewwa, issa, side note, naħal Malti qas biss għandek ittieħ varroa ħaniddisha ħanarawha. Għax jiflaħ ukoll għall-mart tal-varroa llum il-ġurnata. Għax ovvjament li kien tfadal. Għamel adattazzjonijiet ukoll għax kien qiegħed f'Malta, allura il-kondizzjonijiet u ġa kien adatta tal-klima Malti, imma adatta wkoll għall-varroa mbagħad. Sewwa. Insomma, u ġib varroa resistant minn da mill-Alpi sewwa, dak minn għalih in-naħa li qed fl-Alpi, daqqa waħda ġie f'Malta. U da għax mhux qiegħed fil-post fejn huwa adattat għalih. Dil jgħidulu gene switching on and switching off, u letteralment qishom switch daw. Il-varroa resistant li jiġi esprimut dak il-ġin partikolari jiġi switched off. F'Malta, għax mhux qiegħed fil-kundizzjonijiet optimal fejn ġie żviluppatu propjament, jiġifieri anka f'termini ta' adattament kontra l-mart u anka x'naraw hemm barra illi naraw mbagħad fil-prattika huma ġiex affarijiet li huma differenti. Issa, u għalhekk aħna din hawnhekk bħala fondazzjoni qed nagħmlu dawn mhux taħriġ tajjeb imma ngħidu information meetings. Għax forsi qed nara naħħal li qed jarana jirrealizza forsi dawn l-affarijiet li qabel ma jkunx jafhom u issa jinduna forsi bl-iżbal li jagħmel fil-qas. Skont il-liġi ma kienet jagħmel xejn ħażin. Skont il-leġiżlazzjoni għax m'hemm l-ebda leġiżlazzjoni li ma tħallikx milli timporta. Tajjeb. Imma ovvjament dak ikun wassal għal ġenetika sfreġju totali. Imma wkoll f'termini finanzjarji wkoll. Tajjeb ġifieri llum il-ġurnata ngħixu f'dinja fejn kollox qed jogħla, ma kull ġurnata tgħaddi kollox jogħla, kull ċirkostanza globali tinqala kollox jogħla, allura dejjem rridu nkunu tajjeb. U dik l-idea
ta' sostenibilità mhijiex xi buzzword li ġast nitfa' skużawni l-pan buzzword tajjeb imma veru għax in-naħal jibbażja. Imma dik hija sostenibilità li mhux taħseb short term goals illi xi kultant naħsbu biss fuqhom aħna imma long term goals illi mhux x'għamilt dan l-istaġun imma 3 snin oħra, 5 snin oħra. U dik hija l-viżjoni li aħna qed nippruvaw. Tajjeb. Mela. Naraw naqax qalulna dawn il-kelliema fuq il-vantaġġi evidenti fit-trobbija tan-naħla Maltija. fil-1992 l-ikbar problema fil-sinna dak il-naħal kollu. Allura il-Dipartiment fuq pariri li nata kien ġab naħal minn New Zealand, tutħal l-friħ ta' naħal ma tanix kull ma tifluma, per eżempju, għal kuraċa ta' kwiet, tifhem daqsxejn ta' inkoraġġiment biex terġa' tibda. Mhux ċara mbagħad, ċara, tant ma kienx adattat għall-ambjent tawulna b'intenzjoni tajma. Jisma' ħalli forsi jekk intom naħal b'naħal intom naħal daqsxejn iżjed kan, daqsxejn iktar favorevoli biex il-beekeeper il-naħal ikun jista' jaħdem. Imma ġala dara jien esperjenza tiegħi stess. Tiftaħ il-kaxxa tan-naħal, bdana u tara li daħlitlu l-baħrija tas-Susa ngħidula, ndina l-baħrija tas-Susa taqbad. Normalment taħdem hekk, in-naħal ikun spiċċa mill-kaxxa, tidħol b'bit u minn kollox jagħmel użu, ġifieri din għandek xema, in-naħal mhux juża għax telaq jew miet. Allora nagħmlu di baħrija tiġi tgħix u tikol dan ix-xema. Din ix-xema mbagħad tirriduċi ħafna qbut. Għandu veru ssibu għan qbut biss. Dan naħal New Zealand. Jew mhux imdorri biha, postu ħal daħlitlu ħalliha tidħol ma qatilix u għamlitlu ħelma. Hawnhekk ma setax isir u kull għamel staġun wieħed għax spiċċa totalment in-naħal illi kienu. In-naħal li kellna ta' New Zealand dak iż-żmien. Ġifieri għalkemm inti tagħmel l-almu tiegħek kollhom dan naħal barrani ma sabx il-kaptu għall-kondizzjonijiet ta' hekk. Jekk mbagħad niġu għan-naħla tagħna Maltija tantija mdorrija bih, il-baħrija qas biss tersa. Għax qas biss anke jekk ikun rieqed bil-lejl u tidħollu bil-lejl, jekk tidħol bil-lejl, ta' sajdu l-fuqha u joqtolha żgur, definit joqtolha. In-naħla tagħna x'tagħmel? Kif jasal Marzu, April, tibda tnaqqas il-mowt, mawdux l-aqwa tagħhom. L-aħħar ta' Ferdu ta' Marzu bdiet anke bajda kuljum ir-reġina biex tkabbor popolazzjoni biex meta jiġi l-ġid. Allura jien minn l-aħħar ta' Marzu ma tibqax dik dak il-kwantità tibda tnaqqas u tnaqqas fil-bajt. Allura l-popolazzjoni tolħos, rax qed jiġi. Mela rnexxiela jġi ħafna sports, ħafna ħased biex it-terbija. Biex mbagħad jkompli il-popolazzjoni tonħos. Hemm ftit nies x'jiklu, allura l-isport ferħuha li l-koffa naħal ta' Settembru. Din l-imbirka naħla safra. Meta rajta jiena ġiet u f'April baqgħet bit u f'Mejju baqgħet bit. Għaliex għax jiena kif inhi mdorrija fl-erja l-Italja hemm salt u salt fjur l-istaġuni kollha. Anke fir-rebbieqa u fis-sajf, allura jieta li ħakkompli id-bit sa jibqa' jkun hemm ma jimpurtax u hemm iżjed ħaddiem u iżjed għajja għax iżjed sanġi u Malta. Għandek iżjed ħaddiema. U m'hemm xi jġibu meta bdejt se jiklu mill-asel li għandek. Allura bdejna nsibu li nisma' veru jagħmel klasel u veru jaħdem. U bel-kemm ma jġibx iżjed qasem li ġib in-naħla tagħna għax darba kont rajt li s-sim daħħal propoxxi suwa daqsxejn itwal u hija daqsxejn ikbar allura ħanisfamak huwa daqsxejn ikbar allura kapaċi tġorr iżjed iktar lejn il-kaxxa naħla waħda min-naħla tagħna. Imma daw il-kondizzjonijiet u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar iservuk li inti ftaħt il-kaxxa u għasel sibt. Int inqas mill-suppost għaliex għax qed jikluh.
mir-riċerka tagħna li qed insibu huwa li mhux biss in-naħla Malti għandha vantaġġi fuq in-naħal barrani meta fil-kuntest ta' Malta, imma in-naħal Malti jagħmel aktar qasek għall-ammont ta' għasel li jagħmel in-naħal barrani u li għandu qabilta għandu ħila jgħix ċertu kundizzjonijiet ħorox li n-naħal barrani ma għandux ħila jgħix. Speċifikament ukoll sibna li n-naħal Malti meta jkun attakkat minn din il-majt veroa ċertu ċertu kudura jibqa' jgħix qisu xejn mhu xejn, jibqa' dejjem easy go lucky. Fl-istess każ meta tikkompara n-naħal barrani bħal naħal Apis mellifera ligustika, naħal Taljana, u tistenqu aħna nikkumparaw ħafna man-naħla Taljana partikolarment, għax dik hija naħla li n-naħala l-beekeepers Malta xi kultant iħobbu jużaw minflok in-naħla Maltija, Apis mellifera rutneri. Meta nikkomparawhom fl-istess post, fl-istess lok, bl-istess ambjent u nittrattaw bl-istess mod, ġifieri jekk nagħtuhom iktar ikel, nagħtuhom it-tnejn iktar ikel u l-istess ammont ta' ikel, l-istess tip ta' ikel, insibu li f'dak l-istadju in-naħal Taljan l-istess perċentali attakk tal-veroa jisfaxxa, ma jibqax jgħix, mhux ma jibqax jgħix, isir dak li ngħidulu kolli collapse disorder. Il-kolonja daw l-aħħar 8 snin kellna problemi bl-Orient il-Hornet, tajjeb il-Vespa Orientalis. U rajna, osservajna li n-naħal Malti ċindin tmur biex tipprova tidħol u tattakkaħ, dan joħroġ għalija idawwara bin-naħal u ħafna drabi joqtolha. Mentri n-naħal ieħor, is-sottospeċi l-oħrajn li mhumiex Maltin, din il-kapaċità m'għandhomx. Mela, nibdew daqsxejn xi ħaġa wiesa u mbagħad immorru għal kundizzjonijiet Maltin. Tajjeb, mela dak kien studju li kien sar ftit ilu tajjeb 2009-2012. Ikkumparaw ammont ta' kaxxi f'ħafna lokazzjonijiet differenti, f'20 lokazzjoni fi 11 il-pajjiż differenti, ġifieri dik kienet xi ħaġa li kienet internazzjonali. Sewwa. U kienu qed jikkumparaw il-naħal tal-lokal kontra in-naħal kummerċjali. U għallu nagħmlu esperiment naraw naqra x'ikun qed jiġri minnhom u x'jiġri bħala li ma ħajmur l-aħjar. Il-lokali, il-kummerċjali, sa naraw. Sewwa. U f'kull ċirkostanza naraw li il-naħal lokali dejjem mar aħjar minn naħal barrani. Di huwa kommerċjali sewwa importanti. Pjuttost ovvja xiex għax ovvjament dak huwa adattat għal kundizzjonijiet tal-lokal versus dan il-kummerċjali mhuwiex adattat għal kundizzjonijiet tal-lokal sewwa. Issa, tgħidu imma iwa, ma kif nafu li n-naħal Malti ħadem l-istess? Immorru għan-naħal Malti. Dak kien studju li sar reċentament fl-2023, il-bieraħ, 23, ftit 3 snin ilu issa, u ikkomparaw 6 kaxxi Maltin u 6 kaxxi barranin f'Malta. Tawhom l-istess trattament, dan huwa l-istess studju illi Simon Kotajr bdiet tirreferi għalih. Sewwa. Tawhom l-istess trattament fil-bidu u ħallewha. U ma kienu qed jiċċekkjawlhom il-mod kif qed jiżviluppaw l-atteġġament tagħhom, il-produttività u l-istatus ta' saħħa. Sewwa. Dan għal Maltin issa sewwa, Apis mellifera rutneri ta' Malta ġifieri versus 6 kaxxi oħra li huma Apis mellifera ligustika Taljani kummerċjali. Sewwa. Issa, hawnhekk hija grafika ta' x'ġara minn dan l-esperiment. Issa, ngħidilkom, nista' ngħidilkom li dal-esperiment kellhom f'moħħhom illi idhom ammont ta' snin. Sewwa huma jridu jaraw x'inhi s-sostenibilità long term fl-aħħar mill-aħħar. Imma kif tistgħu taraw max-xahar numru 20, jiġifieri madwar sena u nofs wara, il-kaxxi
li huma indikati bil-linja s-safra jew ħadra ikkollassaw wara l-20 xahar u l-Maltin baqgħu għaddejjin. Ġifieri kważi setgħu komplu esperiment bil-Maltin issa ma mbagħad ma kienx se tagħmel differenza u għażin l-iskop kien biex ta' comparison fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri naraw b'mod ċar anke saf xjentifikament li din hija applikabbli wkoll. U ġa set ngħidha mhux biex nirreferi għax-xjenza, imma għax dan huwa bix-xjenza nifhmu xi ħaġa li hija riċerkata li jien nista' nerġa' nirrepeti l-istess esperiment. U li hija dokumentata. Ġieli sar studju fuq l-asel, il-kwalità tal-asel Issa. li tagħmel il-Maltija kontra fl-istess. Iwa. Mistoqsija tajba. Sa fejn naf jien? Le. Li naf li kien hemm fuq ta' naħal sqalli. Li mela tagħna huwa Apis mellifera rutneri. Tal-Italja Apis mellifera ligustica, tal-Isqallija Apis mellifera siċiljana, kemm kienu oriġinali. Sewa. Qabel kien fil-passat kienu jirreferu għalija bħala sikola, imma mbagħad ġie aġġornata siċiljana. Sewa. Sikola siċiljana. Kien hemm xi studju li kif qed tajt inti għamlu dat tip ta' esperiment. Għasel minn tal-lokal u għasel da. Illi sabu illi huwa kien iktar ta' benefiċċju l-għasel lokali u kellu komponesti jew kienu iktar rikki, sewa biex ngħidu. Imma li qed ngħid jien ikunu fl-istess ambjent. Hekk kienu dawn. Hekk kienu dawn. Imma f'Isqallija mhux f'Malta. Għax kieku inti Definitely, iva. U l-interess tiegħu li jgħidlek għax dan ta' Malta u tajjeb għalik ma jgħidlekx milli ma naħal u magħmul. I mean, dik hija diskussjoni fejn nifisha. X'inhu għasel Malti? Għalhekk fir-realtà X'inhu għasel Malti? Għalhekk qed ngħidlek jiġifieri. Għasel magħmul f'Malta bħalma hija leġiżlazzjoni jien nista' nirreklama għasel magħmul f'Malta bħala għasel Malti. Imma dak ġifieri ġej minn fjuri Maltin. Infatti wkoll jgħidulek. Jekk inti Malti, ħu għasel Malti. Għax iktar jagħmel il-benefiċċju tieħu x'il-Marokani. X'in ir-raġuni? X'in ir-raġuni? Ir-raġuni hija ovvja. Għal xiex? Mela. Ngħidu nġibu eżempju dal-comparison li sar f'ta' Sqallija. Sewwa. Kif nistgħu naraw f'dal-istudji li radna kif naraw? Issa ma kunux qed jikkomparaw l-istess affarijiet għax hawnhekk qed ngħidu fuq għasel. Tajjeb, u hawnhekk qed ngħidu fuq kundizzjonijiet. Tajjeb, imma naraw li ċerta prinċipji huma universali. Issa, qabel ma sar dal-istudju f'Malta, wieħed se tgħid dibatti, imma għan-naħla Maltija ma kienitx ma tistax tgħid black on white illi huwa hekk. Ġi 2023 f'daqgħa nistgħu ngħidu wkoll. Imma kienet xi ħaġa ovvja li ħajsi li huwa hekk l-affarijiet. Imma ekku hija xi ħaġa ovvja, imma la darba wieħed m'għandux il-fatti f'idejh ma jistax jgħid. Imma bħalma l-prinċipji li qed ngħidu huma universali u jagħmlu sens huma common sense. Għall-eżempju li qed ngħid jien tal-għasel f'Isqallija li huwa differenti għax magħmul minn naħla Sqalla, probabbli għal ta' Malta huwa l-istess ħaġa. Sewwa. Issa, li jgħidulek ħu l-għasel lokali għax huwa aħjar ħabba allerġiju tal-affarijiet għal xiex. Għax in-naħla ħatmur iddakkar il-fjuri kollha lokali tajjeb u probabbli fl-għasel tiegħek inti ħajkollok taħlita daqsxejn ta' kollox sewwa. Fil-waqt li n-naħal barrani probabbli għasel barrani għanet ngħidu sewwa. Inti m'intix ħatkun espost mhuwiex magħmul mill-istess fjuri li nsibu f'Malta, għajminu f'Malta x'ħajkkawżalek l-allerġiji mhux il-fjuri li qegħdin f'Malta. Sewwa, għalhekk huwa ovvjament f'termini ta' allerġiji huma aktar benefiċjali li tieħu għasel Malti għax fih ħassib it-trab tad-dakra, pollen, jgħidulu, illi ovvjament inti mbagħad espost għalih. Issa ovvjament da inti ħatiklu u bil-mod il-mod, ġismek ħajibda jagħmel daqsxejn ta' reżiljenza għalih għax ħatkun espost għalih minn qabel. Sewwa. U dik hija r-raġuni għalfejn jgħidulek li l-aħjar li tikkonsma biex kemm jista' jkun tnaqqas l-allerġiji tiegħek huwa għasel lokali għax bil-mod il-mod kull tkun qed tiġi espost għal dożi żgħar ta' pollen diġà. Sewwa. U li ġismek ġa jkun mbagħad ikun drom. Sewwa. Issa. Imma
La semmejta ħanoħodha bħala opportunità biex nagħmel tangent issa. Sewwa. Mela, aħna f'Malta ma nistgħux nikkompetu f'termini ta' volumi, napprezzawha dik. Sewwa ħażin. Dalgħona kellna xi lezzjonijiet u konna qed naraw daqsxejn il-valuri. Kont qed ngħidilhom li kont qed nitkellem ma' xi naħħala Norveġiżi illi bdew jgħidulna illi konna din fuq konferenza ġifieri. U bdew jgħidulna daw l-ammonti ta' għasel li jieħdu minn kull kolonji. U f'xi xahar del-kaxxa jew f'xahrejn sewwa meta jkun hemm ovvjament ir-rebbieqa, kull kaxxa tagħmellek xi 40 kilo ta' għasel. Sewwa, xi 40 kilo ta' għasel. Proset, u dak ekku, u dak li kont se ngħid ju li llum il-ġurnata jekk tieħu anke kilo, doq it-trombi. Tajjeb. Jalla tieħu iktar ovvjament għax għal dak ix-xogħol kollu tkun għamilt ta' sabiħ li tieħu naqasel u tapprezza. Li rrid ngħid jiena di daqsxejn ta' sitwazzjoni komika, għax komika kienet u mbagħad tibda tisma' daw in-nies u li tigerglu m'għandhomx biżżejjed għasel għax is-sena l-oħra jew ta' qabel ħadu 60 kilo minn kull kaxxa bdejt wara naqaf li universi qed ngħixu l-estremi. Imma insomma, dik apparti. Li rrid ngħid jiena li aħna bħala produzzjoni ta' għażel ma nistgħux nikkompetu f'termini ta' volumi. Imma nistgħu nikkompetu f'termini ta' kwalità. Inti f'liema parti oħra tad-dinja ħadd tmur u ttieha għasel Malti. F'din ir-roqar ta' hekk f'nofs il-Mediterran. Sewwa. F'liema pajjiż ħadd tmur idduq għasel Malti għax produttus Malta, magħmul minn naħla Maltija dal-insett endemiku li jinsab biss fil-Gżejjer Maltin. Ħadd mur tagħmilha dik. L-Italja, l-Awstralja sqallija imkien. Malta biss tista' tagħmilha dik. Jiġifieri li forsi jonqosna minn ta' volumi aħna nistgħu nġibu għandna l-preġju, imma aħna dan il-preġju qed nisfruttawh. Imma qed tifhem x'inhu l-messaġġ. Xi drabi s-sitwazzjoni fejn in-naħħala jibdew jarmu l-prodotti tagħhom għax ovvjament iridu jikkompetu, imma isma' inti reklamar li qed tagħmel, x'tib ta' reklamar hu. U dak huma l-affarijiet bħala fondazzjoni nippruvaw mexxu quddiem. Sewwa, għax li tbieħ l-għasel Malti huwa mod, imma ra xi prestiġu fiha. Prestiġu jiena bħala sal-gwardjan tal-Insett Nazzjonali. Tajjeb għax isma' ara xi rwol għandi b'daqqa waħda, imma anke li qed inbih prodott li qed jiġi produċut minn dal-insett li jinsab Malta biss. Dak mhuwiex iktar awtentiku, jien personali naħseb li iva. Tajjeb, il-mistoqsija għalikom, jagħmel dak l-oġġett iktar awtentiku, naħseb li iva. Naħseb li iva. Bħalissa għaddejjin diskussjonijiet fuq PDO, Product of Designated Origin. Forsi ġieli smajtu bil-PDO, bħal Parmigiano Reggiano, PDO tmur tixtri biċċa daqsitejk il-bambin jaf kemm tiġi kolli, biċċa Parmigiano Reggiano, jew whatever, u x'inhu, Grana Padano, jew whatever, seba' ħodalam. Sewwa. U f'Malta bħalissa għaddejjin diskussjonijiet fuq ftit ilu kellna fuq tan-naġa u l-ġbejna u l-magħmula fuq l-istess frekwenza insomma. U bħalissa għaddejjin diskussjonijiet fuq il-produzzjoni tal-għasel u l-PDO jekk isma' aħna m'għandniex bħala pajjiż l-għasel Malti nibdew nirreklamaw ma' PDO. Imma nista' ngħidilkom biċ-ċar li ħadd biss ma tkellem fuq PDO. Skużi l-espressjoni daqsxejn iktar robust illi mhux PDO biss prodott għasel Malti, imma għasel Malti awtentiku għax prodott minn naħla Maltija. Issa llum bit-teknoloġija li għandna llum il-ġurnata nistgħu mill-għasel stess inkunu nafu li ma naħla mnitu. Mill-għasel stess. Għax in-naħla mela bħalna, in-naħal ġieli farfart aħna kull fejn immorru nħallu traċċa tagħna fejn konna. Sewwa ġifieri jekk xi ħadd jagħmel xi att kriminali, ħajkunu jafu minnu għax jekk ħallejt għajlex, jekk ħallejt biċċa xara, jekk ħallejt daqsxejn mill-ġilda tiegħi. Jekk dik jindunaw biha, joħduha f'daqqa waħda wasalna d-DNA tiegħek. L-istess ħaġa n-naħal huwa jaħdem bl-għasel. Jgħidulu DNA, environmental DNA. Mhux DNA għax elettrik ta' jew hybrid, le, environmental DNA, DNA. U ġifieri u nafu, ġifieri, għadhom m'għamluwiex għall-għasel Malti, imma again, kif ħadmet għall-għasel sqalli, tista' taħdem għall-għasel Malti wkoll. Ġifieri għax m'għandniex nużawha dik bħala
għodda biex mela mhux biss nkunu nistgħu naraw jekk l-għasel mhuwiex Malti jew le, imma min għamlu wkoll. Issa, fuq ħanifrodu u l-frodi tal-għasel dak huwa chapter ieħor. Sewwa, ma ġast idejat illi nitfgħu illi qed nitkellmu aħna meta nkunu qed vera qed nagħmlu PDO. Irridu nagħmluha PDO ma x'tib ta' PDO? PDO substandard? Jew PDO la nistgħu nagħmluh holistiku. Din il-kelma il-holistiku kemm nisimgħuha, ma xi tfisser? Holistiku li jiġbor kollox. Jew ġast qed nitfgħuha holistiku ġast nkunu oħra. Terminu oħra li ġast fajna. Anyway, skużawni ta' tangent ta' imma la kien hemm l-opportunità ħassejt illi kont fuqti biex nagħmilha. Mela, back to topic. Mela, konnet ngħidu għasel ma le, skużawni. Naħal tal-għasel f'Malta versus naħal tal-għasel barrani f'Malta. U din hija il-basically average ta' kollox ta' xġara. Tajjeb dik hija average ta' kollox biex niftehmu. Imma din hija average smajna lil Michael sewwa beda jitkellem fuq kif in-naħal meta jkun qiegħed f'Malta b'mod intrinsiku, b'mod awtomatiku jekk huwa naħal Malti jaf li qiegħed fil-kundizzjonijiet Maltin. U jekk ġejja r-rebbija, dah jibda jipprepara. Mhux jipprepara fix-xejn wasalna f'nofs Marzu, ħajprepara minn qabel. Fix-xejn jispiċċa Jannar ħajibda frar, ir-reġina tkun taf li ġejja r-rebbija. R-rebbija ħafna iktar xita u tkun għamlet fix-xitwa ġifieri, allura iktar fjuri, iktar nektar ħanagħmel għasel biex nisħnu propja, issa vera mbagħad noħnulhom ftit aħna nisirqu nara, imma dak huwa r-raxonell tagħhom, sewwa huwa pjuttost loġiku. Allura, hawnhekk għandna graf ara ta' l-ammont ta' żgħar tan-naħla li qed titwieldu. Sewwa daqsxejn ta' trends. Issa da beda Awwissu, Ottubru, Diċembru, Jannar, Marzu, Mejju tajjeb. Noħduha sempliċi, nagħmluha minn Jannar. Ħalli nibdew is-sena b'Jannar sewwa. Minn Jannar sa Jannar. Minn din sa din. Nibdew Jannar. Mela, il-linji li huma griżi huma tan-naħal Malti. Il-linji li huma sofori jew ħadranin sewwa huma tan-naħal tal-għasel barrani. Issa, tinsewx, dan huwa f'Malta, Ġifieri ma nistgħux ma niskużi, dan huwa f'Malta. Mela, kif tistgħu taraw, spiċċa Jannar, l-ammont diġà ta' żgħar illi ħajjiġu issa l-frar għax dawn mhux bidithom twildu, jieħdu l-ammont ta' żmien sewwa. U skont x'inhuma, jekk irġieli jieħdu mod, jekk irġieli jieħdu mod ieħor, imma insomma, that's beyond the point. Imma ngħidu għall-ħaddiem hawnhekk. F'Jannar, mela, fl-aħħar ta' Jannar ġej ir-rebbija, jekk nibda nippreparalu għal Marzu, ġa ħajkun tard. Ġa ħajkun tard għal Marzu. Allura x'naraw li f'Jannar, in-naħla Maltija diġà taf u l-ammont ta' żgħar li biedet ġa huwa ikbar mill-ammont li biedet in-naħal barrani. Ġi Marzu, anke f'Marzu il-peak ukoll hija aktar tan-naħal Malti. Sewwa. Ġi Mejju, sewwa, issa peress li l-average huwa kbir għax probabbli kien hemm xi kaxxi li ġa kienu qed imutu f'dal da, allura l-average twessa. Sewwa. Dawn minn għalihom il-kaxxi Taljani li qegħdin x'imkien jien naf Bologna fil-platò hawnhekk u issa ħejbdew daw, murajdhom li qegħdin f'Malta. Tajjeb. Anyway, mela. Għadda Lulju, ovvjament f'Lulju jkun ġej is-sajf, allura tkun ridotta, sewwa. Imma raw dik hemm sabiħa. Ġej Settembru, issa nafu li f'Malta fil-ħarifa it-temp jerġa' friska ftit u jerġa' jkun hawn daqsxejn xi ħaġa boqxix. Tajjeb. Allura, in-naħal Malti jaf li ġej daqsxejn ġid. Allura, kull daqsxejn ġid li jkun hawn daħ jipprova jimmassimizza l-potenzjal tiegħu biex jisfrottaħ sewwa. Allura x'jagħmel? Jerġa' f'Settembru jerġa' iżid daqsxejn il-da. Mbagħad naraw li sfortunatament m'għandniex iktar dejta li nistgħu napprezzaw għax kieku forsi nistgħu naraw l-istess trend. Għax wara Settembru da spiċċa miet. Sewwa. Imma kif tistgħu taraw wara Lulju u Settembru ġa kien għax l-Italja m'hemmx din it-trend
illi darbtej fis-sena jkun hemm daqsxejn il-kondizzjonijiet klimatiċi jerġgħu jieħdu daqsxejn il-ħajja. Ġeneralment tkun pik waħda f'Mejju u daqshekk. Sewwa? Għax imbagħad tiġi x-xitwa, probabbli forsi da anka għan-naħal Taljan ukoll għax ovvjament f'Italja jew fejn jkun rabba. Tiġi x-xitwa jkun hemm is-silġ, jiġifieri da jagħmellek 3 xhur magħluq ġol kaxxa meta jkun hemm is-silġ ma joħroġx. Letteralment ma joħroġ, in-naħal Malti huwa attiv is-sena kollha. Jiġifieri dawn huma letteralment nistgħu naraw issa bajnejna wkoll nistgħu narawhom. Mhux biss osservajnihom, imma nistgħu narawhom ukoll. Tajjeb, jiġifieri m'hemm skużi. Jiġifieri fil-waqt li dik kienet għad-duqqajs, din hija mbagħad għan-naħal adulti li bażikament tirrifletti l-istess affarijiet li qed ngħidu għax ovvjament li tbiet reġina li biedet ħajjum mbagħad ħajsiru adulti ta'. Imma l-istess trends. U kemm isabiħ anke f'Novembru tapprezzaw illi fil-ħarifa ikun hawn daqsxejn ta' frisk u jkun hawn daqsxejn ta' xita u jkun hawn daqsxejn ta' pjanti, imma mhijiex qawwija daqskemm ikollna fir-rebbija. Allura n-naħla Maltija taf. Ir-reġina tan-naħla Maltija tkun taf meta hija tbit u ma tipproduġix eżaġerat. Għax taf li qed tipproduċi eżaġerat. Immaġinaw jiena noqgħod familja ta' 10 u għandi biex nitma' 2 biss. Ħa nispiċċa nikol kollox malajr, għax ovvjament dak l-affarijiet li għandi għal 2 biss ħajkluh l-10 li huma. Mhux tal-lijek, tal-imbagħad ħamutu bil-ġuħ imbagħad. Likewise hawnhekk naraw dawn it-trends tajjeb tan-naħla Maltija. Sewwa. Issa, bħal met naraw in-naħal jitwieled u jsir adult. L-istess naraw għal l-irġejjen li jmorru jitgħamru. Dawn huma kollha trends li ovvjament kollu huma l-istess fl-aħħar mill-aħħar għax huma jirreplikaw l-istaġuni li jkunu għaddejjin. Tajjeb, jiġifieri kollox imur skont l-istaġuni għal post fejn huma adattat. Tajjeb. Tajb illi nagħmlu aċċenn illi anke din il-fatt ta' li nżommu l-ġenetika u r-riżors bħala qisu mod kif nipproteġu lilna nfusna anke b'mod sostenibbli mhijiex xi ħaġa li vvintajna aħna bħala fondazzjoni jew hija xi ħaġa li anke il-ġnus Magħquda jagħmlu aċċenn għaliha. Tajjeb, jiġifieri anke hemm dokumenti sħaħ fuq dawn il-biċċa ta' rigward illi inti dejjem iżżomm kemm jista' jkun għasel lokali, tajjeb. Tapprezzaw ovvjament imma l-ġnus Magħquda m'għandha l-ebda saltna leġislattiva fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri dawn huma guidelines. Imma nista' ngħidilkom li l-guidelines ukoll huma qegħdin stabbilixxiti jiġifieri mhux qomt il-bieraħ filgħodu qed taf xi tkun tajba nagħmlilhom talaqa biex naqlaħħom mid-dar. Tajjeb, sibtilajt. Mela, ħa nitkellmu daqsxejn issa ftit fuq il-kontaminazzjoni fin-naħla Maltija u nibdew nikkonkludu wkoll. Normalment, it-titjir tal-reġina biex titgħammar tagħmel titlaq ngħidu aħna bejn il-11 u s-sija tawra li kien. U din tagħmel 10 darbiet, 10 tiem, u darba tmur tintaqma' raġel differenti għax liħor tkun qatltu. Reġina tagħżel ir-raġeli mhux int. U nħabba dal-ħafna importazzjoni ġejjem minn barra qegħdin nitilfu l-linja naturali tan-naħla Maltija. Meta ir-reġina tkun u tbid il-bawla l-irġiel, dawk il-bawla mbagħad jitgħamru marġejjen prospettivi għax oħra. Meta jiġi żmien li joffra fil-rebbija jew anke aħna fil-ħarifa, u allura jibda jsir it-taħlit. Imma x'jiġri meta jiġri dat-taħlit, di il-ġenetika ta' naħal minn barra mhijiex adattata għal Malta, u allura il-ġenetika Maltija tibda tiġi kontaminata minn dik barranija. U bil-mod il-mod in-naħal jibda jitlef l-adattament għall-ambjent lokali. U jewrew illi n-naħal lokali huwa dejjem l-aħjar fil-lokal, ġifieri jekk Malta, in-naħal Malti huwa l-aħjar fil-lokal. Huwa l-aħjar b'mod naturali, ġifieri
li kważi ftit li xejn għandu għalfejn intervjeni l-bniedem fuqu li waħdu fin-natura kapaċi jgħix ukoll. U din intweriet anke għal lokalitajiet oħra, ġifieri mhux qed ngħid Malta biss. Jekk qed nitkellmu fuq pereżempju l-Italja, in-naħa Taljan huwa l-aħjar ġol Italja. Mhux in-naħla Maltija ġol Italja. Le, naħla Maltija tajba l-Malta, naħla Taljana tajba l-Italja. Allura meta jibda jsir dan it-taħlit, għax tajjeb ngħidu li reġina titammar fl-aħlja u m'għandekx kontra min titammar għax in-naħal huwa animal selvaġġ u mhux domestikat. Di tibda titlef dal karatteristiċi ta' adattament li semmejt anka qabel, ġifieri tibda ikoll inqassuf, tibda tkun ikbar, tibda tkun itqal allura, il-ġmiena jibdew ikunu ikbar u itwal mela ma tibqax tajba għall-kontra biex ittir kontrarja. Jibdew jinbidlu ħafna affarijiet. U l-attaġġi għamilt ukoll. Jekk qed ngħidu li n-naħla kienet qabel tnantaf iktar, jekk issa tħalltet qed tnantaf inqas. U jekk qed ngħidu li n-naħla kienet bil-mod forsi turik li qed iddejjaqa, jaf jew ma tagħmellek xejn, jew jaf tattakka mill-ewwel. Il-problema ovvjament hija li ma nistax ngħidu li l-ġejjen tan-naħal Malti tiddakkarx ma l-irġiel tan-naħal Taljan. Ġifieri li jfisser huwa li tkun hemm ħafna taħlit. Aħna ngħidulha hybridization. Dil-hybridization tfisser li n-naħal Malti qed titħallat man-naħal Taljan. Il-ġenetika tan-naħla Maltija qed titħallat mal-ġenetika tan-naħla Taljana. Issa, fil-verità, tgħidu li ma allura x'fiha ħalli nimxi. L-unika raġuni hija li meta qegħdin inħaltu l-ġenetika tan-naħla Taljana man-naħla Maltija, qed inneħħu ċertu adazzjonijiet li n-naħla Maltija għandha bħalissa kif diġà semmejt li tħallija biex tkun aktar resistenti, biex tħallija li tkun aktar adattata għall-ambjent ta' Malta. Il-problema kbira imma hija li meta qiegħda titħallas man-naħla Taljana qiegħda tonqos l-abilità tagħha biex tgħix għaldaqstant qiegħda tonqos l-abilità tagħha biex iddakkar u Malta iddependu ħafna u d-dakkra tan-naħla. Mhux tal-li hekk imma 15% tal-ikel li nieklu Malta u tal-ikel li inkabru Malta ġej biss direttament mid-dakkra tan-naħla. Issa jekk ħajkonna naħal li mhux ħajrnexxielu jgħix fil-klima li għandna li qiegħda tiħrax, fl-ambjent li għandna, bin-nuqqas ta' ilma, bin-nuqqas ta' fjuri, bir-riħ li għandna, għax in-naħal Malti wkoll ħaġa oħra nafu li ma jiġix daqshekk affettwat mir-riħ, xorta joħroġ idakkar li dik bir-riħ. Li qegħdin ngħidu huwa li ħajkonna naħal li ħajkun inqas effettiv biex fl mill-aħħar jagħtina iħallina inkabru ikel li mbagħad nista' jkollna fuq il-platt. Issa ovvjament jekk dan it-taħlit ikompli bla rażan, bla mafqiel, fil-verità ma tantx għandna futur sabiħ. In-naħal ħajqibha jinbidel għax ħajqibha ibiddel il-ġenetika u x'ħajjiġri fil-futur b'dan it-tibdil diffiċli tgħid. Imma ma naħsibx li ħammorru għal-wisq ġdid. U għaldaqstant nispiċċaw nitilfu naħla Maltija. Jiena għamilt naqra xogħol fuq. Jagħmilu għaw dat-Taljan. Għawdex. U s-si, li għawdex in-naħla Maltija imbidlet 65% tagħha ma ħatta tal-Taljan. Issa, jekk kien immur għawdex u ma nsibx in-naħla Maltija, biżżejjed hija għalija. Dan it-taħlit huwa ta' dannu kbir kemm għall-naħla Maltija kif ukoll għal min irabbija għax min irabbija n-naħla f'Malta jekk in-naħla mhix resistenti, mhux reżiljenti biżżejjed, ħajkollu bżonn jintervjeni iktar.
U dak ħajinkludi iktar ħin u ħajinkludi iktar spejjeż ukoll. Spejjeż diretti mediċina pereżempju. Kimikal li nużaw apposta għal kontra il-parassiti li jkollhom in-naħal u ċertu mart li jkollu n-naħal. L-inċidenza ta' dan il-mart f'naħal imħallat hija naturalment ogħla. U allura mhux qatt hu rakkomandat li n-naħal jitħallat b'dan il-mod. Mela, għatajdu li, ħansiblek soluzzjoni xbin. Nibdew namru aħna in-naħal Malti, ma naħal Malti ieħor. Daqshekk, soluzzjoni, fondazzjoni xogħli, naħal Malti tajjeb ħajibqa' jkun konservat għal dejjem. Il-problema hija illi in-naħal mhuwiex bħal kif għedna sewwa mhuwiex domestikat. Allura mhijiex kwizzjoni li jien aqbad fenek u fenka u naf minnu il-mami u d-dedi. Sewwa. Dawn jitamru kif qal Arnold fil-miftuħ. Sewwa. U la darba għandek ġixkaxxi, issa jew bis-sewwa jew bidnewa jew ħafna jew ftit, daw xorta jagħmlu ċikli tagħhom mod naturali. Sewwa. Issa jekk għandek naħla Maltija segwi ċikli li huma adattati għal kundizzjonijiet Maltin. Jekk għandek naħal barrani ħajsegwi ċikli li huma adattati għal kundizzjonijiet barranin. Imma daw xorta jagħmluhom f'Malta. Ġifieri jekk ħajproduċi l-irġiel tan-naħal jgħidulu drones li jammar lir-reġina, dawk xorta jagħmilhom f'Malta. Ħajkun eżatt man-naħal Maltin ma xorta jagħmilhom. U diment li jetaw ħajkkawża din il-kontaminazzjoni. U meta nitkellmu fuq kontaminazzjoni, għax din impressjoni oħra li xi tfisser il-kelma kontaminazzjoni. Kontaminazzjoni mhux biss qed nitkellmu fuq jien naf issa qed nisimgħu ta' spiss daw minħabba taż-żejt dal-vapur tas-żejt u kontaminazzjoni u da sfreġu ambjentali. Imma mhijiex dik it-tip ta' kontaminazzjoni biss, kontaminazzjoni wkoll tixbor fiha kontaminazzjoni tal-ġenetika li huwa wkoll tip ta' kontaminazzjoni kważi kważi tagħmilha iktar għar għax tiġi b'mod sottili. Tajjeb, u x'jagħmel xi ħaġa, mhux il-ġenetika tagħha x'għamel jien u intom. Mhux il-ġenetika tagħha x'tagħmel naħla Maltija, il-ġenetika tagħha fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri l-istess ħaġa, tajjeb. Il-biċċa xogħol tan-naħal ta' l-għasel huwa li sakemm ma tagħmilx artificial insemination issa. Anke fiha nnifisha t-titjira illi mela da bażikament ikun hemm reġina, tkun waslet tkun twildet u di titgħammar fil-bidu tal-ħajja tagħha. Mhux ħanidħlu daqshekk fit-dettal tajjeb għax ma jaħtieġ għal dal-istadju, imma biex nifhmu daqsxejn hija li din fl-ewwel 10 ijiem ta' ħajjitha tqatta' daqsxejn ta' xalatura sewwa. U di tmur titgħammar ma' kemm Alla ħalaq irġiel tajjeb tan-naħal, hekk jagħmlu n-naħal, sewwa hekk jagħmlu n-naħal. U bażikament daw kull darba jitgħamlu ma' irġiel differenti. Sewwa, issa, jekk aħna għandna kaxxi ta' naħal tal-għasel barrani li qed jagħtaw hekk, daw ħajproduċu l-irġiel tagħhom. Allura daw l-irġejjen qed jitgħamlu mhux biss ma' raġel wieħed, hija ma' ċirkostanzi li tiġri kull darba, imma ma' irġiel differenti li ssib di fl-aħħar mill-aħħar titgħammar ir-reġina. U veru li r-reġina għandha ċerta għanijiet illi dejjem titgħammar ma' l-aħjar wieħed fl-aħħar mill-aħħar. Ħadd titgħammar mar-raġel li ħajilħaqha, mela anke f'dik it-titjira hemm ukoll element evoluzzjonarju wkoll. Illi mhux ħannitgħammar ma' wieħed illi bil-kemm jiflaħ jimxi. Jew bil-kemm jiflaħ itejrha. Tajjeb għan-naħal tal-għasel, sewwa. Irrid wieħed illi da preparat għall-sprint. Ħalli jiġri warajja, għax hekk jiġri warajja da ġifieri li b'saħħtu. Allura tfal li nagħmel minnha jkollu b'saħħithom ukoll. Tajjeb. Jiġifieri dik hija hekk taħdem in-natura u n-natura taħdem hekk biskop. Ħalli dejjem il-ġenerazzjonijiet tkun aqwa minn ta' qabilha. Ħalli jekk just in case il-kundizzjonijiet jinbidlu f'Malta jsiru eħrex ikunu preparati. Tajjeb. Jiġifieri għalhekk qed ngħidu li l-artificial insemination huwa l-aħħar mezz li ħanużaw biex nippruvaw kemm jista' jkun nipprevjenu milli nitilfuha. Tajjeb. Jiġifieri da bażikament imbagħad ikun hemm ir-raġel illi dan f'ħajtu xogħol huwa li jitgħammar, huwa li litteralment issa dan għandu l-parti tiegħu li qiegħda fuq ġewwa u kif qed taraw hemmhekk dak huwa raġel illi laħaq il-quċċata ta' ħajtu. Tajjeb, tagħmar ma' reġina u miet.
Hekk jagħmlu l-irġiel tan-naħal tal-għasel sewwa, hekk jagħmlu. Imma din ma titgħammarx ma' wieħed, titgħammar ma' ħafna differenti. Tajjeb kif qed ngħidu. Da bażikament ara, dan huwa mhux ritratti jgħid ġifieri, hemmhekk hemm ruxmata do jgħidulhom drone congregating areas, I mean, pjuttost self-explanation huma l-post fejn jiltaqgħu l-irġiel tan-naħal. Sewwa, mhux tan-nies. Illi mbagħad, I mean daw jiġu release il-fermos dal-affarijiet, l-irġejn jiġu attratti għal daw il-postijiet, u mbagħad tara daw il-mating flights illi kien hemm xi reġina u ruxmata isa kometa tkun. Sewwa. Illi jibdew duru għal waraja wieħed jammar, jew wieħed jirnexxielu jammara u barra bid-daq. Imma jekk għandna sitwazzjoni fejn f'dawn l-għexieren ta' postijiet, jien naf, jekk għandek 50 raġel Malti u 50 raġel ta' kolonji ta' kaxxi Taljani, xi wieħed jew 2 jew 4 jew 6 jew anke tqis kwistjoni ta' probabilità ħajkun hemm. Imma il-problema hija li dan huwa ġenetika li qed tirreplacja, qed tbiddel, qed tieħu post dak il-ġenetika Maltija, u dik hija l-problema. Illi mbagħad nibdew naraw ċirkustanzi fejn in-naħal tagħna jisfar, pereżempju. Issa, is-sforija fin-naħal mhijiex kwestjoni ta' ġin wieħed, hemm ħafna ġins li imma dan huwa kollu sforz il-fatt illi jisma'. Hemmhekk hemm elementi ta' taħlit, hybridization. U semmejna l-landlord jitkellem fuq is-sitwazzjoni le qabel xejn. Ngħidu daqsxejn il-perspettiva wkoll ta' ma ngħidu iwa taħlit, whatever. Isir ma mbagħad dejjem in-natura teħles mill-ħażin u jirrenja dejjem it-tajjeb. Il-problema hija li aħna qed inżidu naqsu aħna n-nies. U hemmhekk nibdew tibda tiġi l-biċċa xogħol. Dak il-bilanċ ekoloġiku ħajntilef. Sewwa, case in point. Napprezzaw illi mela bħal Malta hija eżolata, għandna naħla Maltija, Kreta hija eżolata, allura kellhom in-naħla tagħhom, in-naħla ta' Kreta. Ta' Malta jisimha Apis mellifera Rutneri, ta' Kreta jisimha kien Apis mellifera Adami. U qed ngħid kien għax mill-aħħar riċerka li pruvaw li jagħmlu, meta marru jfittxu l-ġenetika minn kaxxi tal-lokal tan-naħla ta' Kreta, fi Kreta ma sabuwiex in-naħla ta' Kreta, għax ovvjament hemm dal-element ta' kummerċ ukoll. Sewwa. Issa probabbli fi Kreta u fil-Greċja l-iktar verżjoni kummerċjali tan-naħla tal-għasel hija mhix illi tgustejjew l-karnika wkoll, imma probabbli hija l-Maċedonika wkoll, illi hija n-naħla tinsab fil-mainland ta' Greċja. Imma l-istess elementi. Qed ngħidu l-ġenetika li qed titħallat u issa n-naħla ta' Kreta li tant kienet adattata għal kundizzjonijiet ta' Kreta li ovvjament huma differenti minn Greċja. Tajjeb, biss għandek imdawwar il-baħar kullimkien. Għandek forsi iktar rieħ u dal-affarijiet tajjeb. Jiġifieri mhumiex xi ħaġa tal-fantaxxjenza ta' jew ħantellgħu n-nies fuq Mars, forsi ma nafx meta sena ilu, meta sena li ġejjin, hija xi ħaġa li tisiru illum fil-preżent ta'. Xtaqt nagħmel daqsxejn aċċenn ukoll għas-sitwazzjoni li semma Arnold Gawdex għax tajb illi nkunu kurrenti ta' x'qed jiġri f'Malta. Tajjeb, da kien kwistjoni fejn kien hemm azzjenda partikolari li ma kienet tikser l-ebda liġi. Ġifier tajjeb illi ngħidu nagħmluha ċara, ma kienet tikser l-ebda liġi għax kif qedtilkom f'Malta tista' ġġib kaxxi tajjeb f'Malta u ma tkun qed tikser l-ebda liġi. Tajjeb. Għalkemm to be honest, aħna bħala Maltin issa u aħna li ddikjarajnija bħala l-Insett Nazzjonali ma nafx tħallina daqsxejn grey area tal-obbligi tagħna u dmirijiet li għandna issa lejn deċidejna aħna stessi li nagħmluh l-Insett Nazzjonali. Mela, imma f'dik ċirkostanza għax dan huwa minn 2015 ma kienx għadu l-Insett Nazzjonali ta' Gwenar. Ma konna nafu li għandna naħla Maltija da xi da. Jiġifieri dik kienet sitwazzjoni fejn madwar 500 kaxxa ta' naħal li mhuwiex Malti ġie importat għal Għawdex. F'Għawdex fejn naħseb jiena minn għalija l-ammont ta' kaxxa li kien hemm kienx 500, ġifieri da f'lejl wieħed minn 500 irdupjaw għal 1000 kaxxa. 1000 minnhom kienu tal-lokal, 1000 l-oħra kienu importati. Sewwa. Ġifieri, u dik kienet ġifieri sitwazzjoni li ma ġratx seklu ilu. 2015 qed ngħidu mhux fl-era tal-preistorja jew xi ħaġa, Ardalam, da issa. 2015. Ġifieri
Sfortunatament naraw l-affarijiet illi anke f'Malta jibqgħu jsiru. Tajjeb. U dakinhar meta dan, ovvjament probabbli għall-interessi dan, kien qal li l-ewwel nies għax kien hemm tiftakru 2014 meta kien hemm sqallija Small Hive Beetle semmejnija fil-bitu, 2015 kienet is-sena ta' wara. Jiġifieri kien hemm biża' li ħajiddaħħlu mart apart il-ġenetika. Jiġifieri ma kienx iddaħħal mart sa fejna fuq aħna dakinhar tajjeb. Imma ukoll il-persuna responsabbli jew irresponsabbli kien qalilna li isma' toqgħodux tinkwetaw fuq din il-biċċa tan-naħla Maltija mhux ħajġri xejn. Nista' ngħidilkom illi minn dakinhar law bdejna naraw naħal f'Għawdex semmi Arnold ukoll. Illi kif propja kien jidher beda jidher b'daqqa waħda sar ġinġrida, sar Svediż jew whatever. Dan huwa il-mod kif beda jidher imbagħad in-naħal ta' għasel f'Għawdex. Kollu bl-linji strixxi li huma indikazzjoni ta' dan it-taħlit. Sewwa. U nista' ngħidilkom ukoll għax ikkomunikajt ma' naħħala waqt l-istudji tiegħi ġifieri għax kien hemm naħħala minnhom li kienu għawċin li tieħdux biss minn att xjentifiku, akademiku, bioloġiku, dak huwa importanti. Imma qarawha wkoll minn att antropogeniku, ġifieri minn att tal-persuni u l-kultura tan-nies. Ħafna minn dawn in-naħħala pereżempju dawn li kienu għawċin kienu mhux issa imma twildu fis-sena tal-apikoltura. Huma naħħala, in-nannit naħħala u l-bużnanniet ukoll kienu naħħala. Ġifieri ġenerazzjoni tal-istess nies ta' naħħala iżommu issa vera mhux l-istess eżatt naħal għax dan naħal jinbidel. Imma huwa l-istess naħal, imma l-ġenetika huwa l-istess, imma b'forom differenti. Għax l-individwi ovvjament il-daw imutu, jitwildu jmutu. Imma kważi jekk tixtarra ftit tirrealizza li dak kien l-istess naħal li kienet iżomm il-bużnannu tiegħu. Illi f'daqqa waħda mill-lejl għan-nar dak kien imdorri ara u missieru naħal iswed ma dak kien familjari hu għax dak kien iżomm missieru u busnannu. F'daqqa waħda fil-kaxxi tiegħek jiġifieri anke taħseb ftit fuq il-proċessi ta' ħsieb ukoll li tibda tiġi diżassoċjat min-naħal tiegħek għax tapprezza li da mhux in-naħal kif imrobbi naraħ jien. Ġifieri hemm dak l-element ukoll kulturali. Illi vera xi kultant Ejwa. Ekku. Isek tliftu dak il-naħal. Ekku. Sewwa. Jiġifieri tajjeb illi aħna nkunu konxi wkoll ta' dawn il-proċessi mingħand daqsxejn iktar psikoloġiku. Tajjeb mhux għax ħadd tagħmel id-differenza tal-ħajja, imma tajjeb illi jkollna perspettiva wiesa' fl-aħħar mill-aħħar. Tajjeb. L-aħħar taqsima, tajjeb sfidi oħrajn li qed taffaċċja n-naħla Maltija. Għanna bżon naraw bħal holistiku. Naħsbu kol importanti li ċertu affarijiet żgħar bħal ejja ma nagħmluhomx jaħasra il-pjanti slavaġ qabel ma jagħmlu l-fjuri. Ħalliha l-fjura tikber. Ħalliha tikber għax dik hija pranzu dik hija ikra tajba għan-naħla. Ħalliha tikber dik il-fjura. Ħalli n-naħla tiekol minn fuqha u mbagħad jekk trid qabel ma tagħmel iż-żedija u mbagħad taqtawha. Għalija tagħmel xogħla essenzjalment, ejja ngħinuhom in-naħal. Protezzjoni tal-ambjent li għabbaqana. Nifqu din il-gwerra kontra s-siġra kontra natura. Hija kważi gwerra nidilejn għax tant għandna ftit natura Malta illi dak li għandna irridu nipproteġuh kull mezz illi għandna. Mela ħbieb, fl-aħħar mill-aħħar nirrealizzaw illi mela l-ikbar problema għan-naħal tal-għasel Malti huwa il-problema ta' taħlit. Pjuttost ċara. Imma hemm ukoll kundizzjonijiet oħra biex in-naħla Maltija u l-ambjent ġenerali jieħu triq tan-niżla sfortunatament tajjeb. Fil-fatt meta konna għamilna survey qasir tajjeb lura fis-sena 22. L-iktar problema li qalulna n-nies
il-naħala ċoħe kienet innuqqas ta' alf li jsibu ovvjament s-salat tan-naħal tal-għasel huwa l-fjuri. Ġifieri in-naħala stess iħossuha. Ovvjament jekk inti għandek naħal li ma jistax jiekol. Daħal ħassħossu ħadbitara n-naħal tiegħek li m'għandux stors tal-għasel. Imma wkoll dak iwassal li jiena rrid noqgħod nixxi t-zokkor biex intih it-taħlit nitfaħħulu fil-kaxxa ħalli għall-inqas isalva dan, ħalli jkollu daqsxejn xiekol. Sewwa, jiġifieri anke f'termini ekonomiċi, irrid noqgħod nixxi t-zokkor. U l-intrigu li rrid nieħu biex dan għall-inqas ħansibu l-istaġun li. Jiġifieri anke minn element ta' effort, skareċ li rrid nagħmel jiena. Tajjeb. Kwistjoni oħra li torbot ukoll man-naħla tal-għasel hija dik konna rajnija fit-2024 jidirli. Mela bażikament di fit-2024 kien hemm kolonja. Tiftakruhom il-kuliġini naħla tal-għasel. Di waħda minnhom, Apis florea. Kuġina tagħhom. Illi temmen jew ma temmenx, di ma tinsax fl-Ewropa, din propjament il-post fej tagħmar huwa lejn l-Asja. Imma matul iż-żminijiet sa waslet sal-Eġittu tajjeb sforz l-importazzjoni u dal-affarijiet kollha li qed insemmu tajjeb u spiċċat Malta. Sabu kolonji tagħha f'Malta. Issa, tapprezzaw, issa dakinhar meta sabu l-kolonji, kull ma sabu kolonja waħda u nexilhom jiqirduha. Tajjeb. Imma tapprezzaw li kieku daw iċ-ċirkostanzi jerġgħu jsiru, tapprezzaw li din hija eżatt il-kuġina tan-naħla Maltija. Hija naħla wkoll ħatokkupa l-istess niċċa ekoloġika, ecological niche, ħatmur fuq l-istess da, jaf ġabet mart magħha illi ovvjament jekk u dan mart m'hemmx għalfejn jiltaqgħu ma' xulxin ta' by the way. Naħla infettata tmur fuq fjura, tmur u mbagħad tinserta fuq l-istess fjura tgħaddi naħla tal-għasel whatever u toħodha fil-kaxxa tagħha pandemija. Tan-naħla tal-għasel ovvjament. Tajjeb. Jiġifieri dawn huma sitwazzjonijiet illi qed narawhom f'Malta fil-preżent, Jiġifieri mhijiex xi ħaġa tal-fantaxxjenza u mhijiex xi ħaġa imbeda minnha. Sewwa. U anke fi żmien li għaddiet u anke bħala fondazzjoni aħna konna nippruvaw nikkonservaw dil-biċċa xogħol tal-ħaxix selvaġġ tajjeb. Jiġifieri għalkemm naraw li l-persuni li kellhom fl-awtorità ukoll kienu ħarġu b'digrieti li ħajżommu dan il-ħaxix selvaġġ, sfortunatament naraw f'Malta xi drabi l-liġi tal-ġungla fejn jidħol l-ambjent u qed nagħmlu mill-aħjar bħala fondazzjoni biex inkomplu mmexxu din l-inizjattivi partikolari oħrajn biex nippruvaw kemm jista' jkun. Again, qed ngħidu għan-naħla Maltija fl-aħħar mill-aħħar Fondazzjoni Konservazzjoni tan-Naħla Maltija, imma tapprezzaw li dal-ħaxix selvaġġ ma jarax fuq biss in-naħla Maltija biss, hemm sensiela oħra ta' insetti, molluski, it is what it is. Jiġifieri hemm ħafna biodiversità li fuq daw ir-roqat qed jagħmlu festa, il-wulek aħna nneħħuhom, ħalli nneħħuhom fis-sajf, ħalli tagħmel iż-żerrija mbagħad inneħħuhom għax imbagħad ikun fire hazard, ma jkunu daqsxejn prattiċi. Tgħaddi b'xi għadni kif lejn naħa tagħna sewwa nista' nitkellem jien lejn naħa tas-Saw ta' Malta. Tara issa fir-rebbija ħaxix maqtuħ biex ħdura madwarek u dal-ħaxix xi ħasra li qatawh u li qed fil-boros taż-żifel ħajġi jiġbru. Da fir-rurali qed ngħidu, mhux qed ngħidu issa fil-bankina ħriġt barra d-dar u sibt xi ġardina mal-bankina tajjeb u ma tkunx tista' tgħaddi, ġifieri nkunu prattiċi mbagħad. Imma f'ambjent fejn Malta hija aktar urbanizzata kull qattra ħad tagħmel differenza. U dak li qed ngħidu. Tajjeb. Biex nerġgħu mmorru lura wasalna lejn tmiem. U din hija l-aħħar slide tajjeb biex nagħmlilkom il-kuraġġ. Biex nerġgħu mmorru lura bdejna b'dil-slide u nispiċċaw biha biex isma' wara dak kollu li tkellimna fuqu, mart kondizzjonijiet li nistgħu mmexxu daqsxejn aħjar anke l-Malta tagħna tajjeb. Biex idrab intu daqsxejn bis-sieq iżejjed. L-implikazzjonijiet illi viżavi naħla Maltija u l-mart u dak kollu li appartieni għaliha. Ara l-implikazzjonijiet li tkellimna fuq viżavi biodiversità. Illi jekk jien isma' daħħalt mart jista' jkun jaffettwa naħal tal-għasel barrani. Tajjeb. Kif għadna semmejna l-aħħar ta' is-servizz ekoloġiku li għamilna ċenna lieh. F'Malta sissa s-servizz ekoloġiku ta' Dakkar nieħduh b'xejn għadna.
Għad jasal żmien imma fejn dak is-servizz ta' dakra. Sewwa. U isma', meta ngħidu dakra ma nżommux f'moħħna biss il-prodotti l-frottu ħaxix li niklu minnhom. Dan l-estetika kollha sabiħa li bħalissa qed naraw fir-rural, il-ħdura, l-fjuri. Mela dawk mhux ukoll bid-dakra qegħdin hemmhekk, mekk xi ħadd mar idakkarhom, kien hemm iż-żerrija, dik baqgħet hemm is-sena kollha u issa reġgħet wardet. Imma jekk niġu f'kundizzjoni fejn għaż dawk ma jiddakru x'estetika ħajbqala rural Malti. Vera? U anke l-implikazzjonijiet f'termini ta' trobbija u anke skariċ f'terminu ta' flejjes li jridu nonfqu iktar. Ġifieri naħseb dawn it-tlet setturi partikolari, daw topics partikolari li tkellimna fil-bot, naħseb fil-bidu, naħseb ħadu daqsxejn ta' żvolta, daqsxejn iktar prattiċi forsi, daqsxejn iktar forsi jekk fil-bidu kienu daqsxejn iktar imbeda minna, ġibnihom daqsxejn iktar viċin, għax irrealizzajna li fl-aħħar mill-aħħar dan huma implikazzjonijiet li ħaffettwaw dawn l-affarijiet kollha fl-issa, mhux fil-futur imbiet jew fil-passat imbiet imma issa qed jaffettwawna. Għajminu nerġgħu mmorru għall-idea tal-inset nazzjonali, isma', issa veru huwa l-inset nazzjonali, imma jien nagħmlu xi ħaġa, ma nħallux biss fuq il-poster jew fuq il-karta. Ejja nagħmluha issa fil-prattika. Ħbieb, skorrejna daqsxejn il-ħin, skużawni, domna ngħidu daqsxejn iż-żejjed, naħseb dawk it-tenġi li qbad ma kienx idea tajba, issa nirrealizza. X'kienet sa 6 u skorrejna b'20 minuta. Grazzi ħafna li għal darba oħra ġejtu attendejtu, nispera li ħadtu xi ħaġa minn diskursata li kellna llum. Rajt tajjeb. Għal dawk kollha ma jistgħux attendu jew jistgħu jarawha. Dawn ħajkunu qegħdin online, ġifieri anke forsi jekk hemm xi daw li ma kinux xari jistgħu nerġgħu narawhom ħajkunu fuq YouTube, ġifieri. U nittamaw li nerġgħu narawkom fil-qudiem għad-diskussjoni li ħajkonna tajjeb fuq topics varji li fil-futur ħajkonna diversi u anke f'attivitajiet li mal-ħin ġieli konna u nipprovaw bħala fondazzjoni nżommu attivi aħna min-naħa tagħna. Grazzi ħafna. Ħantemmu x-xandira issa.